Merħba l-episodju ieħor tal-podcast, il-mistiedna tal-lum hija Dr. Andrea Dibin. Andrea hija lettriċi ġewwa l-Università ta' Malta, kif ukoll attivista fil-qasam ta' drittijiet riproduttivi tan-nisa. Andrea tħaddidna fuq il-kwistjoni elaborata u delikata tal-abort, tħaddidna fit-tul hemmhekk, però wkoll fuq l-esperjenza ta' Andrea bħala adolescenti, it-trobbija ġewwa Bormla u Birgrove, tkellimna fuq it-tfal, tkellimna fuq il-preġi tal-ħsieb konservativ u ħafna aktar. Tlaqna bil-sponsors, il-main sponsor tal-lum huwa il-Form hija kumpanija tal-Amara li tagħmel kull xorta ta' Amara ila stabilita 74 sena u iġibu ħafna ditti jew jaħdmu b'ħafna ditti renomati ta' kwalità superjuri minn ċejjen għal salotti għal kmamar ta' sodda bis-saqqiet kollox, sufani tal-natuzzi u ħafna affarijiet oħra. Insomma, jekk qegħdin tfittxu dan ix-xorta ta' affarijiet, inħeġġiġkom iżurhom jew Valley Road qabel ma taqbad ir-rampa lejn il-bypass jew kellha billi żuru form.com.mt. Is-sajf u l-festini għaddejjin, ovvjament jekk ħadd ixorbu is-suqux aqbdu leb tal-e-cabs u sejħu e-cabs biex tiġborkom. E-cabs tasal ħdejkom fl-inqas ħin u bl-irħas prezz. Orangeman.store jekk tixtiequ taqtaw dak il-vizzju vera jgħinu nies, jaqtaw il-vizzju tat-tipip, sticks, snus, inhalers, issubulhom minn kollox. Allura Orangeman.store tinsewx hija intom ħerġin b'John Mallija biex tieħdu l-iskont fuq il-prodotti tal-Orangeman. Valletta glass għal kull xorta ta' bċejjeġ dekorattiv. Jamlu wkoll biċċiet infasla skont il-ħtiġijiet tagħkom. Żuruhom jew ġol ħanut tagħhom jew inkella billi titlu fis-sit li huwa vallettaglass.com. Again għall-iskont John Malija intom u ħerġin ma' checkout. 9986-6425 jekk tixtiequ il-ħabib tiegħi Andrew ta' Derek Meats jasal ħdejkom basket ta' ġubijiet karnali, insomma laħam vera tajjeb. Dak kollox minn naħa tagħna, il-bidu lest ngħaddu issa għal poddata tiegħi flimkien m'Andrea Dibin. Bil-telefon ngħidu kemm għall-bass. Min waħda neħilbu tnejn. Nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Mela tlaqna Andrea Dibin, kif int? Tajba. Mela, xi wassal? X'inhu mal-policies li taħseb iwasslu li jkun hawn da teenage pregnancy? U aħna bħala f'volum ta' teenage pregnancies. Kif qed tidher l-affari, hemm xi trend? Aħna għandna kumparat mal-Ewropa għandna rata għolja. Però aħna inkejlu r-rata ta' twelid, mhux ir-rata ta' teenage pregnancy. Għalix fil-pajjiżi fej l-abort huwa legali, ikejlu r-rata ta' twelid. Umbagħad ikejlu r-rata ta' teenagers li jagħmlu l-abort. Allura jkollhom ir-rata ta' teenage pregnancy. Ġifri jkollhom żewġ rati għax inti f'ħafna pajjiżi tal-Ewropa għandek numru sostanzjali ta' tfajlit li ħorġu tqal li jagħmlu l-abort li huwa ola minn tal-adulti bħala rata. Iktar żgħażagħ jagħmlu l-abort, jirikorru l-abort? Le, iktar milli iktar żgħażagħ jirikorru l-abort. Ġifieri meta iktar tqala fl-adolescenza tispiċċa f'abort. Inti diġà numru żgħir. Ġifieri jekk għandek 10 tfajlit li ħajħorġu tqal fl-adolescenza, għandek 50 mara li ħatoħroġ tqila ta' 30 sena, għax huma ftit li joħorġu tqal. Imma dawk li joħorġu tqal żgħar iktar għandhom ċans li jagħmlu iktar ir-rata għolja tal-abort. Allura huma għandhom rati differenti minn tagħna, għandhom teenage pregnancy u teenage births. Aħna għandna teenage births biss għaliex aħna nassumu li ma jsirx abort. Ġifieri aħna m'għandniex rat, ma nafux kemm fil-verità għandna teenage pregnancy, nafu kemm għandna teenage births. Imma jekk tikkalkula teenage births li hija rata li nafu hija għolja. Anka meta tqis li għandek min jagħmel l-abort. Ġifieri xorta ġieli
naqbżuh ċertu pajjiżi. Konna aktar olin ħafna, ġifiri kien hemm trend fejn bdiet tila. U mbagħad qisu mit-2011 lem bdiet nieżla u mbagħad niżlet f'daqqa. X'wassal biex tinżel daqqa? Interessanti x'wassal. Iftaħ Għandna il-diktana. Jiena di kienet spekulazzjoni, ħafna, għada spekulazzjoni, x'wassal, għax ħadd ma jaf x'wassal, mela iż-żgħażagħ ħadhom jagħmlu sess. Nafu mir-riċerka li iż-żgħażagħ ħadhom jagħmlu sess. Għadhom jagħmlu sess dak iż-żmien? Propju, fimni, dak iż-żmien nafu minn ma nix l-istess statistika, ma kellniex statistika, l-iktar statistika riċenti li kellna ta' 2015 imma kellna teżijiet, imma nafu li għadhom jagħmlu. Kontraċettivi ma jużawx, nafu li għanna l-iktar rata ta' kontraċettivi, rata ta' żgħażagħ li ma jużawx kontraċettivi. L-iktar żgħażagħ fil-kuntest ta' xiex? Fl-Ewropa. Ġraħna iż-żgħażagħ tagħna. Actually fil-pajjiżi żviluppati dawn huma actually mhux żgħażagħ tfal ta' 15-il sena, għaliex dan huwa studju li kejjel x'jagħmlu żgħażagħ ta' 13, 14, 15 u fejn jidħol attività sesswali kejjel bis ta' 15. Ta' 13-14 ma jkejjex. U minn dan l-istudju li huwa tal-laqda dinija tas-saħħa ġifieri li jsir kull 5 snin, kull 3 snin mal-pajjiżi żviluppati kollha, mhux ġas mal-Ewropa, anke l-Kanada pereżempju u l-Awstralja din fih. Aħna għandna l-iktar rata għolja ta' tfal ta' 15-il sena li ma jużawx la condoms u lanqas pill. Ġifiri la girls u laqas boys, għax huma jkalkulaw il-girls għalihom u l-boys għalihom. U anka flimkien. Ok, mela, għalfej? Għalfejn. Ma nafux, għalix laqas għanna studji. Ma memx ħiel għanna studji ta' Melillo, per eżempju, li ovvjament ma nix aċċess bizzejiet, ma nix edukazzjoni bizzejiet, ġifiri miex edha fihom minn mindu jkunu tfal, isma inti trit, palma inti tittaħsel sninek kull-jum, ma volja dik laqas ma jamlu ix it-tfal Maltin. Għanna ratolja ta' tfal li ma jaħslux sninhom, f'skonda l-istess studju. Isma jidina fuq dal-istudju, għax taqbad ta' dal-istudju partikolari. Dan huwa studju jismu Health Behavior of School Children. Ġifieri dan huwa studju li jsir stħarriġ li jsir jibatu ġifieri surveys nazzjonali fl-iskejjel. U li jagħmluhom l-tfal kollha? Ovvjament jażlu kampjuni. Ġifieri kampjun reprezentattiv. Kemm ikun kbir? M'għandix idea eżatti, ġifieri l-metodoloġija tiegħu ma nafix eżatti. Imma mhuwiex żgħir għax naft meta jkun qed isir inkun naf għax ġieli jkun hemm xi żgħażagħ pereżempju kombinazzjoni meta kien qed isir dal-aħħar kont qed nagħmel studju ieħor maż-żgħażagħ u kien hemm qalu ġew għamlulna dak is-survey tad-drogi u tas-sess għax hekk jgħidulu u jekk jixorbux jisaqsuhom ħafna mistoqsijiet, ġifieri fuq drogi, fuq alkohol, fuq stress, fuq eating, fuq kollox. Anka fuq kif iħossuhom. Fuq daw il-kapitli kollha għandek idea kif immorru hekk overall jew iktar speċjal tifhem. Ma tantx jiena aktar infittex dawk fuq sexual reproductive health. Imma naraf ovvjament. Ovvjament l-obeżità. Li qegħdin diżaster. Anka t-tfal li fallu l-iskola fis-sekondarja ħabba raġuni ta' saħħa li issa ovvjament ma nafux jekk vera, imma hekk ħadd iġi mniżla għax inti tagħmel iċ-ċertifikat tat-tabib. Imma ġifieri dik ukoll għolja li jixorbu ħafna soft drinks, dik għolja wkoll u li ma jaħslux snienhom. Dik żgur għolja. Dawk li naf. U stress ukoll iħossuhom stressati. Mela, peress li ma nafx jekk mhux top ma nafx jekk hux qegħdin number 1 fihom forsi qegħdin għamdejqin għax ikunu obeżi u mbagħad jippruvaw jieħdu l-koka biex jgħaddilhom, sugar rush, jinżlu mix-sugar rush, xeba stress, x'ħad tagħmel istess bla kondom. Imma li ju interess. X'baqalek mill-ħajja, hemmhekk qiegħed. Le ma di ta' stess bla kondom. Naħseb li ġejja wkoll minn attitudni ta' kif ġifiri ħafna minnhom għax idejqu l-kondom. Ġifiri jiena dim mill-naqra esperjenza kwalitattiva li kelli ma daw it-tfajliet li ħarġu tqal. Le, għax ma jużax, għax le u le, mhux l-istess,
Ekk ġifiri, semmek jaslu. Ġviri, u ma jgħidu l-ekspeċa ma nħuġ daqsek pjaċir. Iktar minna ħatija, ma jkunx irid juża, għax mux l-istess. Di vera interessanti għax, meta kienaw Sonja id-deskrivit spiex ta' l-rwol tal-mara bħala spiex ta' isa l-kuratriċi tal-suq sessuali tal-irġis spiex li i tażel ma' Imma issa edin, għax smajt biċċit minnu dak, issa edin fistat li huwa ħafna iktar diffiċli għat-tfajliet. Meta inti 20 sena ilu, 30 sena ilu, l-mara kienet dik li iżżomm ir-regni li tgħidlu isma' daqshekk issa nieqfu taf kif u suppost hekk ġifieri u jrid jiġri warajja u inti xogħlok li ma tiftaħx saqajk, ġifieri kienet ħafna hekk. Imma issa il-lajn sar ħafna iktar diffiċli the line għax on the one hand hemm dik li għada. Ġifieri li inti jekk tiġri ma dak huma ieħor għandek ir-reputazzjoni ħażina u inti trid tibżalija dik ir-reputazzjoni. Imma mbagħad min-naħa l-oħra ma tridx tkun il-fridge freezer. Eżatt, mhux attenti. Ġifieri issa hemm dik il-line u llum dik meta jkunu żgħar, ġifieri is-sesswalità tagħhom hija ħafna iktar komplessa il-behavior li jridu jinnavigaw ta' dik l-età. U naħseb affarijiet speċjalment ta' tfajliet, għax il-boys dejjem kienu qishom iktar jistgħu jagħmlu li jridu mingħajr taf kif mingħajr ma jgħajruhom li huma ħab. X'kun sejt? Ma nafx. Tajt il-sib. Ma importax. Apparti li essaċ ma nafux għalfej ma jużawx il-kondom inti għandek speċa dell-esperienza aneddotali. Le miex aneddotali għalix hemm studji, mhumiex studji, hemm pereżempju hemm studji li saru minn pereżempju x'jafu fuq is-sess. Per eżempju, iż-żgħażagħ, jew x'inhuma l-attitudnijiet tagħhom lejn is-sess, u jew jekk irċevewx edukazzjoni sesswali adegwata. Dawk nafuhom dawk l-affarijiet. Le. Ġifieri ħafna minnhom din iktar surveys riċerka lokali qed ngħidu, ġifieri mhux qed nikkompara. Imma ħafna minnhom le mhumiex kuntenti bil-edukazzjoni sesswali li rċevew, ħafna minnhom ma jkunux jafu ħafna affarijiet fuq pereżempju anka mart u pereżempju għandhom ċertu miti ġo moħħhom ta' kif taħdem pereżempju li jaħsbu li nista' ngħidaw li għax niddejjaq xorta folja. Tiktiba fuq karta u ngħidejjin. Seba' darbit. Bl-Ingliż all right qisu li the withdrawal method speċi. Li dak huwa effettiv, mentri huwa ħafna inqas effettiv minn kontraċettivi l-oħra. Imma ħafna jaħsbu, pereżempju kelli waħda mar partikolari qalt li jiena bil-for ma kienx tuża kontraċettivi, xin kont nitkellem magħhom. Kon ngħidhom hemm inti jekk ma rridx toħroġ tqila, għax kien hemm irrid joħroġ pregnant, kien hemm numru mhux ħażin. Imma kien hemm inti jekk ma tridx toħroġ tqila għalfejn mużajtx kontraċettivi. Kienet tgħidli ma jien għamilt sentejn ma wieħed u ħadd ma ħriġ tqila għax kien joqgħod attent. Da xritu għax ma qadx attent speċi. Ġifieri kienet issa tefet ir-responsabilta fuqu li hu ħariġat ila u apposta, ġifieri seta vera, ma jiena naħseb jista' jkun li ma kienx vera għax da ġo moħħa kien għax jaf x'inhu jagħmel u raġel ikun jaf x'inhu jagħmel. Allura kien hemm din il-misconception li jekk ma tużax kontraċettivi u in time ma jeġakolax ġo fiha mhux ħatoħroġ tqila. Meta nafu li dak il-metodu speċjalment fiż-żgħar huwa mhuwiex daqshekk reliable. Ġifieri kien hemm daw il-misconceptions. U l-konsegwenza li ma nużawx li aħna ma nużawx li tfal ma jużawx daqshekk condoms x'inhi li għandna aktar pregnancies, hekk li għandna aktar pregnancies skont il-tabiba tal-Geo Clinic żdiet ukoll il-mart. Żdiet. L-imxorta ta' mart żdiet. Ma nafx eżatti. Really, HIV u... HIV żgur. Għamman dikun anka sifilis. Sifilide. Ma nafimx fihom daw. Ma naf li żdiet. Naf li żdiet.
Mela. U x'għandu jisir? Għax ovvjament evidentament problema għax il-konsegwenzi. Ovvjament ġara fit-2013. U ħanajdlek jien ġara. Issa di mhux jinħriġ bija għax jien kont insaqsija. Fit-2013 meta kien hemm id-drop? Meta kien hemm id-drop. U baqgħet nieżla drop. Jiena kulħadd beda jsaqsi x'ġara, għaliex ovvjament l-affarijiet ma nbidlux bħala edukazzjoni. Fit-2013 ma nbidlux l-affarijiet? Ma nbidel xejn daqshekk malajr li tgħid il-laħwa kien hawn drop. L-unika jiena meta tkellimt u kienet qalli tadi fuq il-gazzetta, ġifieri t-tabiba tal-ġiju, għax kien hemm min beda jgħid għax tant qed ikollhom STDs li mhux qed jinqabdu tqal. Ġifieri qed inqasilhom tant qed jieħdu mart, imorru ma' xulxin jieħdu mart li mhux qed jinqabdu tqal. U jien kont kellimt it-tabiba tal-Geo Clinic u hi qalt li meta jkollok STDs trid tkun vera fi stadju avvanzat biex taffettwa lek il-fertilità b'dak il-mod, għalet ma naħsibx li ta' dik l-età ikun għadda biżejjed żmien. Qed tilha mela x'taħseb li qed jiġri u qalet fuq il-gazzetta lek qed ngħidha. Qalet mhux qed jordnaw il-pirm li mill-internet. Dik kienet l-ewwel darba li smajt bihom. Da, fi-2013 l-ewwel darba li smajt li kienet. Jiena minn mbagħad bdejt nisma' mit-tfajliet li kienu mothers li jibdew jgħidu li jafu tfal l-iskola tagħhom li ħarġu tqal u ordnaw daw il-pinnoli mill-internet. Biex jitterminaw tqala. Biex jitterminaw tqala. U kienu jieħdu il-morning after pill li kienet għada klandestina dak iż-żmien ukoll. Ġifieri ma kienu tobba li tuwa b'mod klandestin. Jew jisibu xi ħadd minn barra u jibatilhom bil-posta, ġifieri kien hemm ukoll dana. Ġifieri imma. Ġifieri l-STDs tkomplew jolew u tqala Itqala issa reġeb dit-tola. Issa reġeb dit-tola dal-aħħar 3 snin, però naħseb li fatturi naħseb ta' barranin ta' migrants u hekk naħseb hija. Ukoll. Sewwa. X'nistgħu nagħmlu biex tipo daw jibdew jitfawlu konnom jew? Le, jiena ara, l-ewwel net meta nitkellmu fuq tqala fl-adolescenza ma nistgħux nirriduċuha biss għas-saħħa sesswali u riproduttiva. Ġifieri issa qed nitkellem mhux kontra, ma ġifieri għax jiena dik l-erja tiegħi. Imma huwa fenomenu kumpless għaliex għandek ħafna l-impatt ekonomiku u soċjali. Ġifieri jiena il-maġġoranza ta' daw mhux il-maġġoranza, numru minn dawn it-tfajliet jiena naħseb ara kienu forsi nofs bin nofs. Li rridu jkollhom baby. Ġifieri da tista' mhux tallimhom fuq il-kondoms u fuq il-pill jekk inti trid li jkollok baby. U kien hemm min ippjana. Ġifieri. U xetajiet? Kellem anke ta' 14 li rridu jkollhom baby. Min fejn jiġihom da ħsieb? Ovvjament inti għandek kemm esperjenzi fit-tfulija li jkunu diffiċli li jkollok forsi nuqqas ta' mħabba li jumbat li kollok li s-sirom jarawa bħala xaħġa li ħassalvom, xaħġa li għandi xaħat tijaj li jena qed intih l-imħabba. Umbat għandek element. Long term kif imorru mbagħad dawk il-ġrajiet? Inti long term ma tistax tkejjel għax inti trid tara. Tkejjel like with like. Ġifieri inti jekk qed tkejjel mhux ħankejjel long term. Ġifieri riċerka internazzjonali, għax ovvjament irridu nħarsu lejn riċerka internazzjonali turi li inti meta kien hemm daw il-ħafna studji li kienu jgħidu li teenage mothers imorru ħażin ikunu foqra, eċetera, kienu qed jikkomparaw tfajliet middle class ma tfajliet minn working class. Jew anka minn background li huwa żvantaġġat ħafna. Meta le ma toġobniex dik. Ejja ngħidu socially disadvantaged background. Ġifieri background żvantaġġat. Għalfejn ma toġbokx underclass? U għax għandha konnotazzjonijiet neoliberali ħafna ġifieri li hemm xi kultura ta' nies li huma. Soċjalisti smajt jgħidu. Il-brand tas-soċjaliżmu ta' dal-aħħar varjat. Ma nafx, ma jena li personali ġifiri. Turdak. Id-dejani. Għax jisom taħt xaħġa under class. Fil-ġerarkija, naħseb immaġinaw ġerarkija. Imma ma toġobnix. High class. Għax bottom class ma tbiħħiex hemm. Insomma, imma ġifiri mbagħad għandek ukoll mhux ġast il-dan, imma jekk inti
b'mod soċjo-ekonomiku, mhux qed daw qed iħarsu l-qudiem fil-futur. Dak jgħidu an alternative għandek żewġ tipi, għandek accelerated life course. Mela inti ta' 12, pereżempju, jiena nafa x'jiena kont noqgħod Borm ġo housing estate u kelli ovvjament ġirien li huma ta' dat tip, li tifla ta' 12 tkun diġà rabbi ċerba titfal, l-ħuta. Il-ħuta, aha. Ġifieri di għalija li kollha baby. Hija xi ħaġa li hija dak li diġà kibret ta' 12, diġà mara, diġà tagħmel ix-xirja, diġà tuħu ħsieb id-dar, tuħu ħsieb it-tfal. Allura dak li jgħidu l-accelerated life course. Allura jidħlu ħafna drabi f'relazzjoni kmieni u jagħmlu kollox kmieni. Ġifieri din hija jimmaturaw ukoll anke psikoloġikament kmieni. Imma kif imorru mbagħad eventwalment da relazzjonijiet imorru tajjeb u le bħala relazzjonijiet mhux relazzjonijiet l-individwi u ara, ir-riċerka turi li meta tkejjel like with like, ġifieri jekk qed tkejjel tfajli tal-istess background, waħda kellha baby u l-oħra le, mhux daqshekk ħażin. U xiġifieri ma marrux ħażin. Ġifieri jekk qed inkejlu jiena il-faqar. Jekk jibqgħu fl-istess livell. Ġifieri fil-verità ma tantx tagħmel differenza kellek u ma kellekx baby xorta fqira ħatibqa' dik. Saħħa mentali pereżempju, ġifieri jekk però xorta hemm tikka żgħira żvantaġġ, imma fil-verità jekk kellek ta' 14 jew kellek 20 mhux daqshekk, anzi mbagħad kellek dak li ngħidulu diskors alternattiv li ħafna kienu jgħidulek aħjar ikollok baby meta tkun żgħira, ħalli mbagħad tkun tista' tgawdi meta tikber. Tgawdi mhux ħalli tgawdih ukoll il-baby jikber miegħek u jkollok is-saħħa lih għax biex ikollok baby ta' xi 30 tkun diġà xieħa. Ġifieri qed nitkellem kif jitkellmu huma. Imma kellhom di u anke taf kemm tkun iktar close għax m'hemmx dik il-generation gap. Ġifieri huma kienu jikkreaw dan id-diskors alternattiv li juru li fl-aħħar mill-aħħar huwa aħjar li jkollok it-tfal meta tkun żgħira. U kien hemm min waħda qalt li ommi pereżempju li omma nafa jiena x'kienet teenage mother miegħi u dit tifla infatti immaġina jien kont teenage mother mumma. U mbagħad mort nagħmel l-istudju u nsib it-tifla tagħha hemm. U kienu jgħiduli meta t-tifla tiegħi kellha boyfriend kienu qalu li sadaq taraw li t-tifla tiegħek u kont ngħidilhom. Kont inkwieta? Ifimni, rajt dik kienet waħda mill-iktar affarijiet naħseb li kienet importanti f'ħajti li nkun open ma' tifla tiegħi to make sure li jekk ikollha relazzjoni sesswali tkun qed tuża l-kontraċettivi. Ġifieri. U s'issa rajt kollha sew? Issa għandha 23 sena. Sa tagħmel din. Sewwa, u ġifieri kellek dal-grupp kemm hu popolari dal-ħsieb li qed tgħid li jkun hawn daw it-tfal essaġġ li għadu smajna il-letteratura saħna nimxu ħafna fuq il-letteratura Anglo-Saxon, ġifieri ħafna mill-istudji sfortunatament ġejjin jew mill-Ingilterra jew mill-Amerika, allura kemm tista' tikkompara, però jien għamilux kombinazzjoni ktieb tartiqa u chapter ġo ktieb fil-ktib tal-mara tiegħek kombinazzjoni li iħares lej għadu ma ġiex pubblikat ma nista' nitkellem fuq u naħseb li iħares lej dawn it-tip ta' studji f'Southern Europe, so Portugal, Spanja, Italja, Malta, Ċipru, Greċja. Ħares biex nara daqsxejn iktar anka il-ktib huwa fuq hekk, allura rrid nifoka fuq hekk. Imma fuq x'inhu ktib? Fuq il-faxxa tal-Ewropa tas-South. Allura social policy, social welfare fuq is-South. Ma nafx eżatt x'ismu nsejt. Imma iċ-chapter tiegħi huwa fuq teenage pregnancy and reproduction, the politics of reproduction infatti semmejta iċ-chapter. Fuq daw il-pajjiżi u hemm tendenzi simili. Hija iktar b'saħħitha dik f'ħafna pajjiżi milli li xuta għax ma jużawx għax ma jafux bil-kontraċettivi, eċetera. Imma ħafna drabi hija iktar ixu is-soċjo-ekonomi, il-background soċjo-ekonomiku huwa ħafna iktar b'saħħtu milli il-fatt li ġifri il-policies għandhom jimxu lem. Jekk inti ma tridx li jkun hawn teenage pregnancy li trid tagħmel huwa li toffri opportunitajiet aħjar li tfajliet
u l-żgħażagħ. Opportunitajiet ta' karriri, opportunitajiet ta' edukazzjoni, opportunitajiet ta' xogħol biex huma ma jarawx li s-sirom hija l-alternative vocation li huwa l-unika triq f'ħajjithom li ħajtihom meaning. Fimta. Dik hija. Però mbagħad kien hemm dawk li ma kienx ippjanata u li kien accident u għandek x'inhu r-ratio bej u x'inhu dawk tan-nofs? Dawk li huma ifimni, ma rridx noħroġ ila, ma s-sala ġiet u hekk dak it-tip, ikun positive ambivalence ngħidulu. Jiena kont ġifieri, fanni li jena, ġifieri jiena meta ħriġt ila ma kienx minn xura li ħriġt ila. Qed ħajkolli baby. Minkejja li ma konċet fittex li kollok bej. Speqali kienet esperjenza. Ma konċet infittex, imma kienet hekk. Dak li jgħidulu positive ambivalence, qed tifhem. Allura kien għax imbagħad trid tara. Ma jkunux in-nurturance tal-girls mela inti ta' baby ta' 6 xhur ittija pupa. Sewwa. U mbagħad ittija l-prem, u mbagħad tgħidilha biddillu l-ħarqa tieħi l-botil, mela inti minn mindu tkun baby, qed tipprepara għal dar-wol. Allura mhux ovvja, ġifieri hija xi ħaġa naturali li inti bħal meta boys jgħidu il-BMW l-istess, ġifieri hemm dik iċ-ċertu xi ħaġa dana li inti tkun trid ikollok baby. Imma taħseb li hemm proklivitajiet bioloġiċi marbuta dik is-sejħa hemmhekk qiegħda. Għax inti bioloġikament, aħna l-adolescenza mhux issa krejajnija. Ġifieri di fl-aħħar mill-aħħar fis-sittinijiet, fil-ħamsinijiet, jiena n-nanna tiegħi ta' 15-il sena kellha l-ewwel baby u baqgħet imbagħad ikollha tfal. Normali kienu jiżżewġu. Ġifieri ovvjament l-adolescenza il-dik tal-adolescenza żdiedet l-età. Meta bdejna iktar navvanzaw b'mod ġifieri naf li jkollok il-karriera li tkompli tistudja. Allura imma l-bioloġija hemmhekk qiegħda. Avolja ta' 13-14 għadhom żgħar imma ta' 16 u 17 hija fiżikament your prime. Huwa early 20s biex ikollok it-tfal vera. Ġifieri kollok ħafna iktar diffikultajiet biex ikollok anka biex tinqabad over 35 per eżempju. U x'inhu ratio bej ma nafux. Li tfajlet li jixtiequ u le ma nafux. Aw Malta żgur ma nafux għaliex l-unika riċerka li saret kienet kwalitattiva tiegħi, ġifieri m'għandniex b'mod dan. U jiena kienu dawk li kienu minn dak il-grupp kienu qishom 5 minn dawk li tkellimt fuqhom li kelli qisuh 15 li tkellimt fuq dilixu magħhom għax mhux kollha dħalt fl-istess dak magħhom. Kelli 5 li ppjanaw b'mod attiv. Ġifieri di kienet kull xahar tibki kif jiġi għall-period. Hekk dak it-tip. U tieħu l-vitamini biex ġifieri hekk. Biex tkun aktar fertili. Bil-preparamenti, il-folic acid biex tkun diġà u ma tixrobx u ma tpejjibx hekk dak it-tip. U mbagħad kien hemm min. Kien hemm 5 qishom hekk u hija jiġri li jrid. Dawk anka tara anka wkoll li ikunu pereżempju f'relazzjoni stabbli. Ma tal jiġri fi li jrid, daw ikunu dik il-kategorija hija jiġri li jrid qabel ma kienu jafu li kienu tqal. Jiġri anke waqt li ma kinux tqal. Issa jiena kellimthom wara li kienu tqal. Allura mbagħad il-memorja ma tistax tgħid. Imma huma kienu jgħidu. Ġifieri huma kienu jgħidu li kienu dak iż-żmien meta ħasbu fuqha kienu jgħidu u hija nista' nafdaħ. Imma dik kienet raġuni, ġifieri kienu huma jassessjaw jekk dali qiegħda miegħu u x'bniedem li fl-aħħar mill-aħħar ħajħallini lampa stampa jew nista' nafdaħ li jekk jiġri xi ħaġa ħajkun miegħi. Kienu jagħmlu waħda l-assessment. Mhux kulħadd bl-istess mod imma kien hemm min kien jagħmlu. Ġifieri kien hemm waħda partikolari qalt li mal-boyfriend li kelli qabel dejjem ġeltu jilbes kondom ma dan ma kontx nagħti każ. U taħseb li hemm bżonn li tiġi indirizzata dil-biċċa xogħol ta' teenage pregnancies u Malta. U b'ħafna modi differenti imma. Ġifieri hemm bżonn ta' inqas teenage pregnancies. Le, jiena ma ngħidx hemm bżonn għax jiena waħda mill-iktar waħda mill-dan tiegħi hija li fl-aħħar mill-aħħar għandhom jimmeritaw ir-rispett li huma ommijiet u jekk iridu jkunu ommijiet sakemm hija vera l-għażla tagħhom u ħafna minnhom qed ngħidlek they are literalment
traditional mothers ngħidulhom jien, ġifieri daw vera. Ovvjament ma saqsejtek xekk għandix nirrispettawhom jew le, ma narax ixu li it's a given. In this podcast it's a given. Imma mhijiex ixu ta' mhijiex ixu, ma naħsibx li għandna l dawk ngħidulhom le nippruvaw nwaqfuhom jew nippruvaw imma nkunu ċerti li nikrew kif qed ngħidlek, jiġifieri naħseb għandna nikrew we make sure li nadress li fl-aħħar mill-aħħar l-adolescenza għandha tkun l-opportunitajiet tal-adolescenza m'għandhomx ikunu skont inti li ma klassi soċjali tkun ġej minnhom jew skont kemm il-familja għandha jkunu vera opportunitajiet indaqs li mhumiex. Ġifieri aħna nafu minn huma tfajlit mhux it-tfajlit biss anke l-ġuventur, iż-żgħażagħ li huma early school leavers milli ma klassi soċjali ġejja. Ġifieri hemm ħafna issues li rridu naħdmu b'mod wiesa biex vera tkun jekk hija għażla. Imma għandek mhux sew li min huwa middle class għandu l-opportunitajiet kollha tal-edukazzjoni u dawk qed ngħidilhom din hija l-unika alternattiva għalik. Però mbagħad hemm ovvjament ħafna iktar komplessitajiet u hemm ħafna iktar support li għandhom bżonn. Hemm bżonn ħafna iktar support għal daw it-tfajliet, ġifieri u support soċjali, ġifieri support ta' housing, support anka finanzjarju, support biex ikomplu jistudjaw, jekk iridu jistudjaw, mhux inġeluhom bil-fors għax inkella naqtalek iċ-ċekk, ma toġobnix dik jien li tinċentivhom, imma bil-pass tagħhom. Kif tinċentivhom biex bil-pass tagħhom. Ħafna drabi jagħmluha b'mod naturali li huma jibdew jgħidu jiena rid ħajja ħjara għat-tarbija tiegħi milli kelli jien. U jibdew jeħarsu u jew jgħidulek jiena kont intija bis-siq l-iskola, missa kemm li għandi il-baby aħjar naħseb għax isert naħseb għalih, rid naħseb għalih, u aħjar nibda nerġa' nistudja xi daqsxejn u jew nagħmel xi kors pereżempju biex navvanza u di tara ħafna di change, di trasformazzjoni. So jiena isnu ħriġt tipoloġiji differenti. So you have dawk li huma tradizzjonali, dawk li huma empowered by motherhood, li hekk idawru ħajjithom għall-aħjar u jgħidulek jien kont inħarbat kull ma u nieħu drogi u mur ma issa rabbejt l-aqal. Dawk li ħossuhom saved by motherhood, speċjalment dawk li kellhom chaotic childhood, u mbagħad dawk li huma soldiering through motherhood, ġifieri daw li vera jkunu qegħdin f'ċirkustanzi diffiċli u jibqgħu ibatu, they cannot, kif qed inti ma jkunux ġili jistgħu jaċċettaw is-sitwazzjoni u l-iktar grupp vulnerabbli ovvjament. Jew inkella jkunu okej u daw mhux daw it-tipoloġiji. Daw it-tipoloġiji huma fluidi. Ġifieri mhux ħanejt inti ġo dik il-kaxxa, inti ġo dik il-kaxxa. Tista' llum bdejt soldiering u għada taf xi salvatni din. Eżatt, u bil-kontra, ġifieri they're fluid, hija just mod kif nistgħu naħsbu biex naraw li mhix just omogenja s-sitwazzjoni li għandek ħafna tipi u ħafna sfumaturi fiha. Dil-kelma tħobb tużajnti tal-limta minnek. Sfumaturi? U minnek tal-limta. Ġifiri, mbagħad nistgħu nagħmlu, ħafna iktar support, nemmen li u mhux iż-żgħażagħ biss. Ġifiri, inti anke l-ommijiet m'għandhom support, John. L-ebda tip tagħhom m'għandhom. Ħansaqsik xi ħaġa, ġifiri, inti kif tara bħalissa id-daw it-tfajliet li jiġu f'punt f'ħajjithom fej jgħidu sma' ħajti essenzjalment m'għandix skop partikolari, ħan għamel baby biex ikoll iskop. Mhux daqshekk li jenari. Daqshekk, sorry? Mhux daqshekk hekk tipo. Le, ma sibx li artikola, ma sibx li poġġu fil-kamra jgħidu isma' jiena m'għandix ħajra nsir bodybuilder jew nsir b'x'ismu, ħan għamel baby. Imma naħseb il-bniedem intrinsikament ifittex skop anke jekk ma tartikolaħiex li l nifsek ma tgħidix konxjament, imbagħad eventwalment biex ta' minn isib għandna skop fil-coke u minn isib skop ħafna affarijiet, jiġifieri kważi li kollok baby mhux speċi żgur mhux problematika daqs li kollok vizzju ta' droga. Però taħseb li hemm xi kwalità ta' problema f'dik ix-xorta ta' ħsieb li tajt ħanimla ħajti baby
meta jkollok 14 sena. Imma, kont ħanejdlek dak xorta taħsib, anka l-adulti jagħmluha, ġifieri. Ma adulti jaff u naf, ġifieri u naf nies li imma hemm adulti li jkollhom ħajthom traġedja out of order. John, skont il-kuntest 14 sena. Ħani kwalifika sekonda. Mela, daf adulti li jkollhom ħajthom sfrakassata, kważi anke l-żwieġ skunet jaħdmu jgħidu ħamlu baby biex xi glory cohesive li ħajsalhom. U għax suppost wasal iż-żmien ukoll ġieli. Eżatt, għax qed immorru għandna t-tiġijiet u kulħadd għandu t-tifla miegħu jien m'għandix. U dik bla dubju problematika fil-fema tiegħi ma nafx forsi għandek sibijiet oħrajn. U mbagħad ikun hemm spex ta' min ikun issetjat ukoll f'ħajtu, ġifieri il-mara r-raġel ikollhom ix-xogħol, ikollhom id-dar, forsi ħassu xi home loan ma jifilħu għalih bla problemi. U mbagħad jiddeċiedu li jagħmlu baby biex jimlew ħajjithom. Kważi il-ħsieb huwa identiku għal ta' dik it-tifla, però huma jkunu ħafna iktar stabbli u ħafna inqas kaos u diżordni. Mbagħad allura tidħol il-mistoqsija. X'inhu mal-kundizzjonijiet li jrid ikun hemm qabel inti jista' tiddeċiedi li jkollok baby? X'inhu ma? Irid ikollok financial independence, irid ikollok id-dar tiegħek. Ma taħsib huma oġġettivament aħjar ma jekk ikollok dawn l-affarijiet. Tkun miżewweġ skont li kont ngħidlek skont il-kuntest li tkun ġej minn ġo fih u skont il-komunità li tkun tgħix fiha. Ġifieri inti jekk inti tgħix f'komunità, meta ngħidu f'komunità micro community, jiġifieri fejn huwa aċċettat u għandek is-support tal-ġenituri tiegħek pereżempju. Ġifieri jiena kien hemm minnhom u għandhom raġun, vera din. Jien kont nara li jgħidu aħjar issa għandi baby għax issa qiegħda mommi. U nsib u ommi jekk inkun irid noħroġ nista' naqbad u noħroġ jekk irid immur l-iskola għaw ommi u tista' toħod li ħsieb il-baby. Jekk ikolli 30 sena u nkun ngħix waħdi, irrid insajjar, irrid innaddaf, irrid nieħu ħsieb u hekk għandi dan is-sapport tal-familja kollha ta' ommi ta' missieri ta' ħuti, tan-nanna ġieli u għax noqogħdu kollha fl-istess dar u t-tfal qed jitrabbew. Imma l-outcome mbagħad imma l-outcome inti trid tħares fil-kuntest tal-background li jkunu ġejjin minnu. Min kieku ma kellix din it-tarbija x'kien ħajkun l-outcome? Dik trid tara. U ħafna drabi l-outcome x'kien ħajkun? Kienet probabbli ħadd tipprova titlaq mill-iskola kmieni anyway, għax hekk qiegħda l-kultura ħadd trabbi lil mhux intejbu dik il-kultura. Mhux għalhekk mela ejja mhux il-kultura, ejja xina ma nemx li hemm kultura tal-faqar laqqas, hija ċiklu iktar mill-kultura. Imma ejja. X'inhi differenza bejn ċiklu u kultura? Għax kultura qisu daw għandhom xi karatteristiċi li huma żenin li huma responsabbli li jaħsbu b'ċertu mod li huwa differenti mill-bqija tas-soċjetà. Mentri fil-verità bħala nies. Mentri fil-verità huma l-kondizzjoni strutturali li fl-aħħar mill-aħħar iġeluhom jaħsbu b'dan il-mod għaliex vera li għandek accelerated life course għaliex vera li inti x-xogħol ta' tbatija tagħmlu meta tkun żgħir għax inkella meta tikber ma tibqax tbati huwa vera li meta jikbru għandhom iktar ċans li jkollhom problemi ta' saħħa meta jgħixu fil-faqar. Naqbel miegħek. Ġifieri kultant jagħmel sens li jkollok it-tfal iktar żgħira. Pereżempju jkollok affarijiet bħal tistqar hemm nies li jiġu minn ċertu backgrounds qed tgħid li qabli kieku ma kellhomx il-baby jitilqu mill-iskola. U għalija dik huwa sintomu kulturali kif nara xina. Kieku probabbli jitilqu mill-iskola, u mbagħad forsi jsibu xogħol xi cleaners jew xi waiters jew forsi jagħmlu dwiefer. Allura mhux dik il-parti mbagħad forsi jsibu xi wieħed u jkollhom ta' 20. Ma taħsibx li tiġi miljorata dik il-ħaġa. Infatti jekk l-ewwel ħaġa li bdejtlek li aħna rridu navvanzaw l-opportunitajiet għaż-żgħażagħ kollha li ġejjin minn hemm. U kif nagħmlu għal ħaġa? Mhux ninvestu ħafna iktar f'support għal familji fl-edukazzjoni li jkun hemm aċċess ħafna ikbar għall opportunitajiet li neighborhoods ninvestu fihom, daw il-komunitajiet ninvestu fihom. Da kullu nikamot. Minn early childhood u tibda. Għaddu għal-liebes. Andrea tal-abort. Kif Andrea fuq l-ommijiet spiċċat Andrea tal-abort?
interessanti dik. Nasib relatati ħafna, jena. Imma le għax ħafna jgħidu inti għall-omijiet taqbess jew tridhom jagħmlu l-abort. Xi trid tgħid le għandhom ikollhom il-baby u speċi ta' imorru ħafna flimkien. U kif spiċajt fiha l-affari? Laqasna fien stess. Ara, jiena meta bdejt naħseb fiha, ovvjament jiena meta kont żgħira ma kontx favur l-abort, jien kont kontra l-abort. Ġifieri trabbejt f'background kattoliku għalkemm il-ġenitur tiegħi mhux reliġjużi ħafna, ġifieri imma mort skola tal-gvern u kellna teachers ta' religion u rajna The Silent Scream. Kombinazzjoni dakinhar jien ma kontx mort l-iskola, ġifieri qatt ma rajtu. U kienu qalu l-isħabi rajna dal-film. U ma kont nemmen li huwa qtil, li m'għandux isir. Ġifieri qatt bl-ebda raġuni. U infatti meta ħriġt ilha jien l-ewwel ma kienx laqas biss daħlet li f'moħħi għax kifetlek. Kienet xi ħaġa pożittiva li għalija. Imma laqas li kieku, ġifieri naħseb kieku kont ngħid issa din hija responsabilità u issa rrid inġorra għax hekk trabbejt. Ġifieri trabbejt b'dak il-ħsieb. Però mbagħad ovvjament tikber u tibda tiltaqa' man-nies u jiena dħalt fid-dinja soċjali u sirt social worker u bdejt nara stejjer differenti u bdejt nara ċirkustanzi differenti u bdejt nara n-nisa jbatu u sirtom jien ukoll allura iktar u iktar fimt xi tfisser tkun u xi tfisser trabbi tarbija u tifla u xi fissru d-diffikultajiet. Issa jien ovvjament kelli support kbir, ħafna kelli support. Allura assolutament. Inti li bidlek il-fema is-sofferenza li rajt ċert moment. Is-sofferenza u il-fatt li il-mistħija ta' dawk li jagħmlu abort ukoll. Ġifieri jiena meta ltqajt ma' nisa l-ewwel mara li ltqajt magħha li għamlet abort, kont studenta, ġifieri bħala parti mill-placement fuq violenza domestika ġifieri, u kienet mara li kienet kienet qiegħda f'relazzjoni violenti u kienet kbira fl-età, kella naħseb rib l-40, jekk mhux fuq l-40, it-tfal kienu kibru, kienet rabbit biżejjed qisu dan saħħa u dan biex tiddeċidi li titlaq lir-raġel u ħareġat ilha. Jiġifieri filment apposta biex xorta ta' kastik ma kienx ċara, kienet jidher ċar li kienet probabbli jew mod violenti, jista' jkun għax di kienet sitwazzjoni ta' violenza, għax insirt nafa wara li għamlet l-abort. U di rakkuntat li kif speċi ta' dak kella xi ħabiba barranija li kienet toqgħod viċin tagħha u di rranġatilha wenita biex titlas qallija, anka biex titlas qallija kienet rat kif għamlet u selfet il-flus għax ma kellix flus, eċetera. U kienet bdiet tgħid li din l-istorja meta ġiet għandi. Ħanippruvaw nitfgħu naqa' parametri fuq il-konverzazzjoni. Inti mela, huwa ċar li inbiddilt femtek fuq l-abort minħabba li rajt ħafna sofferenza u għal daqstan ta' teħed dan bżonn li jkun available. Illum il-ġurnata, però, one limb xorta ta' abort tappoġġa, ma nafx eżatt jekk dik il-kelma, spiex ta' wieħed hawn. Le fis-seqle ma xi wieħed, jiġifieri inti bħalma taf tista' jew tagħmlu bil-pills jew tista' tagħmlu bil-forceps, forċipi jew xi jgħidulu. Ma tantx għadhom isiru dawn. X'inhi d-differenza bejn waħda hija spiex naħseb meta jkunu ta' 3 xhur jew inqas u xejn. Illum anka aktar ara. Mhix biex ħanibdew. Lim xorta ta' abort huwa permessibbli għalik. Anka għalik permessibbli, speċa fil-kuntest tal-moralità ta' Andrea Dibin. Lima fażi. Flima fażi, eżatt, flima fażi ta' tqala. All right. Mela, ejja nibdew mill-fatti. Deli għajdli, tista' tgħidli jew ma tittasal għalija. Ħana sal għalija. Mela, inti ejja nibdew hekk. Il-maġġoranza assoluta tal-abort, maġġoranza assoluta tnejdu iktar minn 90%. Isiru fl-ewwel 12 ġimgħa ta' tqala, fl-ewwel trimestru. Sewa.
Illa li xinti jekk in-nisa mara tinduna li hija tqila u ma tridx tibqa' tqila, mhux ħadqod tistenna ta' kemm ikoll 4 xhur tqala jew 5 xhur tqala jew 6 xhur tqala, mill-ewwel ħadd tipprova tfittex. Hija xi ħaġa naturali. U din fil-pajjiżi anka fejn l-abort m'hemmx liġi fuqu, ġifieri huwa legali, naqsem liġi l-Kanada pereżempju, qasem liġi huwa legali at any point, m'għandekx liġi fuqu, m'għandekx liġi, qasem liġi. Huwa regolat fis-servizzi tas-saħħa biss. Ġifieri hemmhekk ukoll, ġifieri 90% l-maġġoranza anzi iktar minn 90 on average. Isir fil-bidu. Issa, fil-bidu ta' tqala, sa 12 ġimgħa isir bil-pinnoli ħafna drabi qataw sa minn nies għax inti għandek ċertu kundizzjonijiet fejn ma jistax isir bil-pinnoli mediċi. Rari, imma fil-maġġoranza. Rari perċentwali. Ma nafx eżatt il-perċentwali, imma naħseb inqas minn 5%. Rari, għaliex il-maġġoranza jistgħu jużaw. Imma ġieli tkun ukoll preferenza. Għaliex dak li jkun jgħidlek le, jiena rrid mmur ġo sptar u nkun neħles, ġifri jista' jkun hekk ukoll. Però l-maġġoranza llum ta' pajjiżi fid-dinja mixjin żviluppati, ovvjament qed nitkellmu, mhux qed nitkellmu fuq pajjiżi fl-Afrika u hekk. Qed isir b'daw il-pinnoli. Ġifieri u l-pinnoli anke jekk ġieli jmorru klinik u jtuhom l-ewwel waħda u mbagħad imorru d-dar u mbagħad jerġgħu jmorru u jtuhom it-tieni. Issa saru ġieli jtuhom l magħhom id-dar u jgħidulhom morru d-dar u għamilha waħdek id-dar u bil-COVID ħafna pajjiżi qalbu kompletament għal home abortions. Ġifieri u għaw Malta dak huwa l-unika option. Sa 12 ġimgħa ġifieri jekk tagħmel l-abort bil-pil. Sa 12 ġimgħa tista' tagħmlu safe waħdek id-dar. Safe waħdek id-dar. Dik li tgħid il-WHO. Mhux tngħid ittieħu, mela inti għandek żewġ tipi. Ħanidħlu fit-teknika issa. Għandek pinnola jgħidula mifepristol u pinnola misoprostol. Żewġ tipi ta' pinnoli. Mifepristol jieħdu waħda. U mbagħad misoprostol jieħdu daqs 4 bej 4 jew 6 kull, per eżempju, kull satej, jew kull 4 sigħat, ċertu dana. U tibqa' toħodhom għal xi 24 siegħa. So li jiġri pratikament dawn il-pinnoli ma' xulxin jikkawżaw bħalli kieku qisu korriment. Mhux ħanejt li hu korriment għax l-aħħar li jetta kien hemm minħali u qalli qed innaqqas mill-esperjenza ta' nisa li jkollhom korriment naturali li għaxu għalijom huma ma jridux li jiġi kumparat mal-abort. Imma ekku, infatti jekk mur l-isptar. Korriment impost. Eżatt, huwa korriment imma jekk mur l-isptar u tgħidulhom għandi korriment. Sewa. U qed nesperjenza korriment, pereżempju għandi d-dem naħseb għandi korriment jew xi ħaġa jew għandi jekk ma tgħidilhomx li ħadd il-pinnoli m'hemmx mod li jindunaw. U hija l-istess tip ta' kura li ħajtuk. Sewa. Ġifieri assolutament xejn differenti. Issa, iktar ma jgħaddi żmien, illum il-ġurnata ħafna drabi iktar tard, ħafna pajjiżi għadhom jużaw il-metodu. U l-pil ovvjament illegali għaw Malta dil-pil. Dawa xorta ta' abort. Din hija illegali. Però essaċ din hija interessanti. Essaċ ħadd ma jaf eżatti legalment jekk hux illegali jew legali, għaliex din aħna parti mill-Unjoni Ewropea. U daw il-pinnoli huma regolati fuq bażi Ewropea li hu legali. U aħna inti tista' ma jkunx hawn mediċina available hawn Malta u ġiba mill-Ewropa għax aħna parti mill-dan. Sfumatura interessanti. Li huwa legali. Ġifri jekk inti John iġib il-pinnola. U tgħid jiena ġibd il-pinnola. Probabbli laqasil u ħanoħodha u tiblaħħa inti. Probabbli dik mhix illegali għax inti ma tistax tkun pregnant. Allora l-imparti tiġi. Li huwa legali huwa li titermina tqala. Dak li huwa legali. Ġifieri jiena kien ġib il-pinnoli u jkunu qegħdin id-dar u xi ħadd jgħidli int għandek il-pinnoli taf kif jiġu jagħmlu xi rejd fuq u ħajjarrestaw. Huwa illegali. Mhux illegali li nispara lil bon. Li noqtlu problema. Li għandek
Le. Kollok il-gun. Le, ma. Mux illegali li kollok ingesting it is l-arma. also not illegal. Le, ma inti, għax inti ma tistax tkun tqil. Okay. Għalek għed John, sorry, ma specifikaj. Il-moment ħassejtni fluidu u għat forsi għat inkun. Sa fejna fjena ma nafx fuq kollox. Imma lera, niftakrek zaħi. Ma nafx, vera. Alright, ġifri jek raġel jgħamela. Jek mara tamela. Ġifri jek jena jkolli dal-pinno. Mux jek mara tamela, jek mara tqila tamela. Eżat, jek mara tamela bl-intenzjoni li terminat għala. Eżat, li huwa legali huwa li t-terminat għala, mux il-pinno li huma legali, mumiex xi coke daqqa, mumiex xi ecstasy daw. Ġifri mux qegħdin taħt il-Dangerous Drug Ordinance jew xi ħaġa. Ġifri jek isbuhom lok id-dara Ma bli. le, ma ngħidulhom irridu mal-kelb forsi, jinnaf. Qed tifhem, ġifri. Għalija għandhom użi oħrajn. Ġifiri ma tantxu użati, ma għandhom użi oħrajn. Ġifiri waħda minnhom minn għalija tista' tiġi użata f'xi tip ta' problemi fl-istonku pereżempju. Ġifiri għandhom użi oħrajn huma parti minn hekk. Il-bonet jibat li we're not endorsing, obviously, we're not endorsing people doing any medical activity. Etnatu biss l-informazzjoni. Etnatu biss l-informazzjoni. Andrea Dibin ettat l-informazzjoni. Dak il-disclaimer ta' soltu li bdejni meta kien l-Marka Milleri, jek joġbu. Mela, xkont ngħidu, allura, mela, u ma tlix. Ex jiġri wara. Li ma xorta ta' abort li inti moralment komda bih. Le, jiena ma mhix differenza bej il-metodu jekk hux serġ. Le, jekk li flima trimester. Issa, ovvjament, inti għandek ċirkostanzi li ikunem fej l-abort isir iktar tard. U ħafna drabi daw iċ-ċirkostanzi kollhom x'jaqsmu ma' saħħa tal-mara jew anka mal-fatt ġifri għandek ċirkostanzi fej jgħidulhom ikun hemm dijanjosi ta' fetal anomaly. Ġifri li l-fetu ikollu problemi kbar li jew ħajmut waqt itqala jew eżattament kif jitwielet fl-ewwel ġimgħat. U f'dawk il-każijiet jista' ħejjat il-każ il-bżonn li jkun hemm bżonn ta' abort iktar tard. Allura jiena ngħid hekk, jiena ma nistax ngħid saw, għaliex kif ngħid saw, ħajfeġġ dak il-każ partikolari li dil-mara hija suwiċidali pereżempju, qed tgħid jiena jekk ħatħalluni b'din itqala jiena ħammur naqbes. U f'dak il-każ moralment jiena ngħid allura di għax għandha 13 ġimgħa mhux 12 ġimgħa nħalliha tmut u tmur taqbes għax jiena ġo moħħijiet sa 12 ġimgħa għalfejn sa 12 ġimgħa. Allura b'mod ġifieri leċitu b'mod assolut il-parametru assolut huwa sakemm dak il-fetu jista' jgħix barra mill-ġisem tal-mara. U infatti ħafna drabi fejn ikun hemm ċirkustanzi fejn għandek pereżempju jinnaf mara li dbati bi pressjoni għolja, jew għandha jinnaf xi kanser pereżempju li tittuħu l-kura, jew problemi f'qalba. Li jekk ħadd kompli bitqala din iktar, speċjalment iktar perikola la ħajjita preeclampsia u ħafna. Li jekk tkun f'ċertu sitwazzjoni jekk il-tarbija ħadd tkun viabli, nippruvaw nsalvaw it-tnejn. Ġifieri f'dak il-każ ovvjament ħajjippruvaw isalvaw it-tnejn għax ikun viabli. Ġifieri ħajkun illum ta' 24-25 ġimgħa diffiċli ta' imma jisservajvjaw. Kemm jiġu xhur sab 24 ġimgħa? Division by 7, divided by 4, asnaf kemm ġimgħat divided by 7 6. Xi 6 xhur? Ta' 24 ġimgħa 5 jew 6. U bħala raġunijiet għall-abort. Allura jiena ngħid, allura inti għandek ħafna pajjiżi jagħmlu hekk ngħidlek ġdan li imma naturalment in-nies kif qed ngħidu ma jfittxux li jagħmlu abort ta' 6 xhur, ħadd mhu miġnun, jiġifieri li ħanoqgħod nistenna sa 6 xhur u mbagħad isma' li deċidejt ma rridx baby ta' u dana. Imma kif qed ngħidu, ġifieri jiena naħseb ħafna pajjiżi jagħmlu dal-parametri jgħidu sa 12 ġimgħa
għal any reason, jew socio-economic reasons, jew daw raġunijiet soċjali. Sewa. Mbagħad iktar tard biss bħall-Irlanda pereżempju hekk għandhom jekk il-ħajja tal-mara tkun fil-periklu, Sewa. jew jekk hemm din il-dijanjosi li trid tkun dijanjosi mhux minn tabib wieħed imma minn żewġ tobba li il-fetu mhux ħajjejx. Sewa. Ġifieri għandhom daw it-tip. U raġunijiet psikjatriċi li bdejt issemmi l-ewwel? U raġunijiet ta' saħħa imma diffiċli, ġifieri skont il-pajjiż imbagħad dawk. Skont Diffiċli il-pajjiż. tipprovhom naħseb. Diffiċli biex skont il-pajjiż, ġifieri biex ikun hemm pereżempju f'pajjiż fejn għandek iktar ara per eżempju l-Ingilterra. L-Ingilterra sa 24 ġimgħa u għandhom dik il-waħda. U ma jagħtux raġuni, imma u għalhekk hija daqshekk tard biex iħallu raġunijiet kollha mingħajr ma artikolaw eżatt. Eżatt. Għal-Kanada kif qed ngħidu m'hemmx liġi u jiddeċidi t-tabib u jiddeċidu s-servizzi ta' saħħa jkun hemm ħafna raġunijiet fejn jgħidu le di mhijiex il-medical path li rridu nieħdu u ma ssirx. Ġifieri, Andrea Dibin jekk qed tadvoka għal abort li huwa sa 12 ġimgħa jista' jseħħ għal kważi kwalunkwe raġuni. Imma ma nixtieqx ngħid kirrit għax kull darba. Le mhux trid, like moralment biex intkun. Moralment, kif qed jgħid jiena moralment jiena ngħid li għandha li l-mara għandha moralment laqas inħares hekk jien. Moralment nidħol min-naħa l-oħra li ngħid kull mara għanda il-fakultà tagħha li taf is-sitwazzjoni tagħha, li taf ir-raġunijiet tagħha, li għandha tieħu din id-deċiżjoni jekk hemm il-professjoni medika involuta flimkien mal-professjoni medika u min jien biex niddeċidi otherwise. Ġifieri jiena ma rridx jien ngħid sa hemm. Però jekk għall-argument pereżempju qed nara jkun hemm mara ta' 5 xhur ma' dejja bitqala, qed tara tespandi, qed tara l-stretch marks, għalhom jien modella jien sexy, ma rridx daw l-stretch marks jħorġu l-vini, eċetera, eċetera. U di tiddeċiedi f'dak il-punt biex tissalvagwardja id-dera tagħha. Daw l-affarijiet, John. Jiġru ma jiġrux? Le, jiena qatt ma smajt b'dan l-istejjer. Ma xent ngħid ma jiġrux. Din naħseb smajthom semmu jilek fuq fuq xi programm nsejt li wieħed kien fejn kontu qed tiddibattu kien vera fucking storbjus. Imma jien naħseb li minkejja li speċta il-mistoqsija tinstema banali, tindika speċta il-frivolità jew inqas li inti bħala xaħat, li inti bħala xaħat li qed tadvoka għall-abort. Tqis il-ħajja umana partikolarment għan-nies li huma pro-life. Allura huma tikejlu jgħidu isma' di taħseb li stretch marks huma raġuni tajba biżejjed. Huma bażikament li qed jagħmlu qed jitfgħu l-affarijiet bilanċ. Jiena ngħid l-ebda abort mandu tabella di tajba di ħażina di dana, ġifieri għandha tkun il-mara li jieta fiċ-ċirkostanzi tagħha. Forsi dik il-mara li għandha l-stretch marks ħalli nużaw tal-stretch marks tant hija xi ħaġa kbira li din qed tikkawżala depressjoni qawwija mela jien naf x'inhi s-sitwazzjoni tagħha. Però ta' 5 xhur tqala, ġifieri ta' 5 xhur tqala, huma ftit il-pajjiżi li ħajħallu l-abort isir minħabba l-istretch marks. U jekk Malta ġifieri ma jridux imorru jistgħu jieħdu id-deċiżjonijiet bħal pajjiżi oħrajn. Jiena nħares lejn l-esperjenzi u lejn il-fatti, ġifieri jiena il-raġuni għandek iktar minn 90% isiru fl-ewwel 12 ġimgħa. L-iktar li jsiru l-qudiem ħajsiru dejjem u nixtieq. Għax inutli noqogħdu sejrin fuq stretch. Le imma ħanarek kif qed nipprova nispjegalek huwa tajtek sitwazzjoni li ġieli smajthom mituk li naħseb li huma jsaqswelek u forsi qas jifhmu li qed isaqswelek għalhekk biex jifhmu inti kemm tippreġa
dik il-potenzjal ta' ħajja u biex jaraw, mela, jiena John mal-ewwel jifhem jekk diġi stuprata mal-ewwel nifhem Imma infatti jiena immur anka lilin minn dawk ir-raġunijiet. Ġifieri aħna bdejna bihom dawk ir-raġunijiet anka bħala Women's Rights Foundation. Konna għedna tal-inqas l-abort ikun legali f'daw l-4 ċirkustanzi. Mhux għal kollox, hekk konna bdejna. U għamilna hekk għaliex fimna l-kuntest Malti x'inhu, allura għedna diffiċli li morru oltre, anka kien u anka wkoll għaliex sa dak iż-żmien drittijiet umani l-ġnus Magħquda kienu jsemmu dawk l-4 raġunijiet bħala fej assolutament il-pajjiżi għandhom jagħtu aċċess. Ġifieri ħafna istituzzjonijiet differenti. Illum l-ġurnata bidluha. Dik nistgħu ġust ma nagħtux każ dak li għedu ġnus Magħquda. Għandna dik l-għażla. Nistgħu. X'tagħmel allura ġnus Magħquda? Tista' toqgħod tafżana, Isa Hiżler da jgħidlek għamilt ħażin. X'se tagħmel li? Xejn. L-unika ħaġa li tista' tagħmel hija li jkun hemm mara li tella l-istat il-qorti. Mbagħad tmur anke l-qorti ta' drittijiet umani jew fl-Ewropa, eċetera. Mbagħad iwaħħal l-istat multa u jgħidlu għamilt ħażin u jtija kumpens lilha. Ġifieri ma jistax. Mbagħad ovvjament jekk ikun hemm ħafna li jagħmluha di kif ġara pereżempju bid-detention centers kien. Meta kien hemm ħafna immigranti li bdew itellaw l-istat il-qorti u li qed jiksrilhom id-dritt uman tagħhom, u mbagħad qisu kien il-gvern iddeċida li jibdel il-policy. U kien hemm nagħmilha di li rassaq l-istat? Le. Sissa le. Mela, Malta, l-Irlanda għamluha l-Arġentina, għamluha l-Peru. Le, Malta tnajn. Malta. Bħal Matlek għaw l-bera fuq il-telefon speċi meta nisma' taħdida fuq l-abort, ġarament kun qed xi parti u hekk not il-bot minna biex tanti polarizzanti u jisa dejjem teħel fl-istess bottleneck, il-bottleneck tal-personhood. Xi konsisti f'personhood equals xi konsisti fiqtil ta' bniedem jew inqas. Inti x'taħseb? Ara, mhux ħansolvija jien, għax din hija diskussjoni li ilha għaddejja elufi ta' snin u għadu ħadd ma wasal fija. F'soluzzjoni meta tibda personhood, what is personhood, jiġifieri il-diskussjoni hija differenti għal ħafna kulturi differenti u ħafna reliġjonijiet differenti. Ġifiri inti għandek għal min tibda fil-konċepiment, għal min tibda meta titwilet, għax inti legalment tissir persuna b'ċertifikat ta' twelid meta titwilet, min f'ximkien fil-proċess, per eżempju reliġjon fl-Islam hemm punt il-quickening meta jiċċaqlaq l-ewwel darba. Meta tħoss daw ovvjament qed ngħidu filosofiji reliġjużi li żviluppaw qabel ma kellna l-ultrasound u daw l-affarijiet. Fil-każ tal-tiegħek u ta' min jaħsebha bħalek jew talent l-organizzazzjoni. L-organizzazzjoni tagħkom ma xtarejtux għadu. Le aħna dejjem aħna. Das kemm hi kruċjali spiex tal-argument. Imma naħseb li huwa kruċjali huwa li isma' m'hemmx qbil x'inhu huwa personhood, laqqas il-qorti Amerikana meta għamlet Roe versus Wade fin-1973 u għamlu l-abort legali u qalu huwa dritt uman. Meta saqsew fuq l-ixu ta' personhood, qalu we are not going to go there. Għaliex tant hija xi ħaġa suġġettiva li nafu żgura u hekk li din hija persuna, din hija mara u li din għandha id-dritt u għandha d-dinjità li tieħu d-deċiżjonijiet fuq il-ħajja tagħha u fuq il-ġisem tagħha u fuq it-qala tagħha. Imma as a consequence ma qed jgħidlek li dik mhux persuna, speċjal it-tarbija mhux il-fetu mhux persuna. Imma meta bdew impliċita. Impliċita li dak il-fetu mhux persuna. Imma memx qbil, laqas il-Vatikan per eżempju jgħid li memx qbil
fi xjenza u ġifieri jammettu li jgħidu sma fi xjenza u fil-mediċina ma tistax Però mhijiex- tiddetermina. Hija xi ħaġa filosofika. Hija fizzjoni, filosofika. daqs kemm huma fizzjoni l-euros pereżempju, li kollha niddeċidu daw dil-karta hija flus u biha Eżatt. nistgħu ninteraġixxu finanzjarjament. Allura l-istess bħal jinna il-pajjiżi anka id-drittijiet tal-bniedem huma fizzjoni li Eżatt. kollha speċjat naqblu. Di li jistra ma lħaqniex dil-fizzjoni xini, għal-kem naħseb fil-verità. Għaliex għandek anka tintlaħaq. filosofiji, hemm filosofiji li jgħidu li personhood hija determinata sa dimma m'għandix taqsam mal-abort, ġifieri ovvjament dawn mhux qed jgħidu noqtluhom, imma hemm filosofiji li jgħidu li personhood hija determinata minn li inti tkun aware minnek innifsek li ssir iktar tard fit-tfulija, ġifieri li qabel ma inti taf li inti persuna għandek dik l-awareness li ġeneralment it-tfal jindunaw ta' xi sena u nofs sentejn meta jħallsu fil-mera u jindunaw li dak mhux baby ieħor imma huma. Hemmhekk għandek l-awareness li inti persuna, ġifieri dan huma filosofiji, qed ngħid meta nitkellmu fuq filosofi. Issa jiena kif inħares lejha jien personali ma din qed nirrappreżenta l-ħadd u l-ebda organizzazzjoni kif sibt fuqha jiena ħanejdlek. Però għandi kont niddiskutija ma' xi ħadd, taf ma' min kont niddiskutija llum mejjed Ramon Qasa tal-Malta Humanist Association. Kienu konna ħafna diskursati fuq hekk. Għaliex il-humanists peress li hija filosofija umanista jaħsbu ħafna iktar fuq. Ara aħna minħabba li aħna iktar nibbażaw fuq l-esperjenzi tan-nisa, eċċetera. Ma tantx nidħlu daqshekk fuqha. Jiena l-mod kif inħares lejha hija fl-aħħar mill-aħħar konċepiment li ddeċidejna li mill-konċepiment hija arbitrarja wkoll, ġifieri min iddeċida li mill-konċepiment, min iddeċida li mhux sperma persuna wkoll. Le ma jista' Le għax. Insomma, perswas li kun hemm imma ma naħsibx li huwa argument li jireġġi. Imma kien hemm żmien twil speċjalment hawn Malta li kienu jgħidu, infatti l-Knisja da sissa li tgħidlek li trid tkun miftuħa l-ħajja. Ġifieri mhux suppost tuża kontraċettivi artifiċjali. Ġifieri kien hemm żmien, illum ovvjament jafu li ma tantx ħadd reġidi, allura ma tantx jgħiduha. Imma kien hemm żmien fejn kienu jgħidu every sperm is sacred u anka ċajta fuqha li mhux suppost taħli dik iż-żerrija. Ġifieri għax hija prezzjuża. Jekk ix ħajja, jekk ix bniedem, ma nafx, ġifieri. Allora inti x'temmen fej għax ovvjament għawek, d-dibattitu għawek, ġviri kolla. Daqsek hija persuna, kif tiġi żviluppata tkun għasider wara xi formik tkun daqs żerrija ta' tuffiħa. Hemmhekk għandek persuna importanti iktar minn mara li għandha l-ħajja tagħha, tfal tagħha, eċetera. Jiena nħares lejha ngħid x'jagħmilna bnedmin, x'jagħmilna differenti mill-ispeċi l-oħra lilna bħala bnedmin. U hija il-fakultà li naħsbu il-moħħ. Issa, meta dik tiġi żviluppata? U dik għandek, ġifieri hija xi ħaġa ta' neuroscience. Jiena nemmen li neuroscience jista' jtina ħafna risposti ta' dat tip. Għaliex meta inti jibda jiġi żviluppat il-komplessità neuroloġika sa m'iniex neuroscientist allura ma nifhimx eżatti, imma naqrawna ngħid jgħidulek ara dak iż-żmien tibda tiġi żviluppata li is-sinapsis tant fast li għandek hemmhekk ċertu komplessità fil-proċess bioloġiku fej dak il-fetu qed isir ħafna iktar jixbaħ lil tarbija u iktar qisu tarbija. Inti għandek proċess ta' żvilupp minn żerrija mikroskopika minn l-ewwel minn sperma u ovum u mbagħad fusing, implantation u mbagħad l-ewwel ftit ġimgħat. Ġifieri għandek proċess ħieħ ta' żvilupp, iktar ma javvanza dak l-iżvilupp, iktar qed ikun hemm żviluppi bioloġiċi li mbagħad iwasslu għal dak l-iżvilupp tal-moħħ. Ħafna li tajt biex ta' I'm onboarding it u qed nipprova nintegraħ fl-affarijiet. Biex intik eżempju, ġifieri d-diskursata li kellna fuq it-telefon. Jiena ħanam il-premura l-ewwel net jiena nirrispetta l-ħajja. Ġifieri jiena nemmen li f'kull stadju tagħha, anka mill-bidu, anka meta ma tkunx taf li inti tqila, dik il-ħajja tista' tkun vera prezzjuża.
għal min jixtieqa. So. I teżisti biss fir-relazzjoni tagħha mal-ġenituri tagħha l-aħħar mill-aħħar. Jekk jiena mara li vera nixtieq ikolli tarbija, kif inkun naf li jiena tqila dak id-dar li kolli l-istikka, mhux ħanoqgħod ngħid għax da biċċa żerrija ta' laqas jeżisti, għalija dak baby, għalija dak prezzjuż. Jiġifieri fil-verità, il-personhood kważi at that point tiġi determinata mir-relazzjoni tal-om u anka jekk ikun hemm il-missier ma dik il-kreatura. So, il-premura tiegħi meta qed nitkellem b'dal mod ma rridx inneħħi mill-fatt li n-nies iħobbu il-babies tagħhom qabel ma jeżistu u meta jesperjenzaw korriment tkun xi ħaġa kbira. Ġifieri għandi rispett għax ma ngħid tiġi tinstemma x'di qed tqabbel il-babies ma' gambli u affarijiet hekk. Qabel ma ngħid tal-gamblu għalhekk ħanejda. Qed nifreċedija. Mela, sekonda waħda. Mela, għandek dal-bottleneck tal-personhood, għandek dal-bottleneck tal-ġerarkiji li il-ġerarkija li hemm nisa li jgħidu it-tnej kemm il-pro-life u l-pro-choice, it-tnej jemnu li l-bniedem għandu dritt divin biex jilħaq il-potenzjal tiegħu, it-tnej li huma taqblu fih. Il-problema li dritt divin ifimni dik hija daqsxejn westernized u libera. Għax jiena nemmen ħafna fis-solidarità u fil-vulnerabilità. Imma il-til, parti mill-problema ta' til jekk jiena noqtlok jew whatever ġejja mill-fatt li jiena tnaxxilek il-potenzjal. Ġifieri inti għada stajt tkont Nobel Prize winner jew tul ħajtek, imma jiena ġejtu dak il-potenzjal temmejtulek. Jien naħseb li hemm żewġ issues li huma mżewġin mal-qtil. One hija li nfottilek il-potenzjal u l-oħra hija s-sofferenza. Mela, jekk inti konxa rajt ir-revolver qudiem wiċċek, ħsibt fit-tfal tiegħek, għattillalla dawk in-nies kollha li jħobbuni ħajtilfuni, ħanħoss id-daqqa tal-bulit, għamilt ikkonsidrajt l-esperjenza suġġettiva kollha tiegħek u sparajtlek, mela jiena ġġaltek tbati u tajtek għaddejtek minn kedda straordinarja u naħseb u maddawk iż-żewġ affarijiet li iwaslu biex wieħed jgħid dak huwa qtil. Issa, fil-każ tal-fetu, il-problema tal-potenzjal hemmhekk qiegħda, ġifieri, il-ċans li inti li dal-fetu jikber biex isir whatever, ikollu meta ngħid divin mhux ovvjament mhux qed nitkellem b'mod reliġjuż, imma il-filosofija oċċidentali naħseb il-premessa ċentrali hija s-sovranità tal-individwu. Li jiena naqbel ma m'hemmx qed fiha. Issa ġifieri il-potenzjal hemmhekk hemm problema hemmhekk. Is-sofferenza not so much. Ma teżistix. Għax ma teżistix, ġifieri jiena li għalhekk ħafna mill-argumenti għodu iġibu l-idea ta' għax laqas bis komplejni dik kif isiru ma jsirx li jitqatta biċċiet u miskin u jinġibet lura dik orewna meta konna żgħar. Imma huwa vera li tiġri dil-ħaġa, ma tiġrix assolutament le. The Silent Scream kienu jurew il-pinzetta u l-baby jinġibet lura. Ġifieri assolutament. Ara, l-ewwel net inti laqas jafu eżatti meta, ġifieri imma l-iktar kmieni possibbli, għax jgħidu probabbilment iktar tard, li hemm xi tip ta' receptors ta' pain li hemm sofferenza hija lej l-aħħar ta' tqala. Ġifieri ta' ngħidu l-aħħar trimestru, l-aħħar 3 xhur u jaħsbu li definitely qabel 20 weeks żgur m'hemm l-ebda tip ta' pain receptor, etc. Ħansa si xaġora però. Fuq is-sofferenza, di xi ħaġa li propona fil-konverzazzjoni tiegħi miegħu Peppi. B'dak il-ħsieb li hemm flow in what was my thinking, li jespeċatlu usma di il-problema ta' sofferenza.
mhux hemm qiegħda, allura konsegwenza m'hemmx tir. U saħħa għalli biex ta' f'dak il-każ anzjan li huwa dementi dirbit soċjali m'għandux, tamit m'għandux, qasjaf li qed jgħix. F'dak il-każ. Huwa persuna b'mod legali u għandu storja. Imma x'jagħmel dak persuna u l-fetu li Għaliex hemmhekk għandek persuna li eżista, li jgħix, li kellu l-ħajja twila tiegħu, li għandu rabtiet, xi tip ta' rabta. Terġgħu tajt il-potenzjal l-anzjan għandu ħafna inqas mill-fetu. Jiġifieri meta niġu. Hija dak l-anzjan mhux qiegħed jgħix ġo ġisem ta' mara, laqqas. Ma forsi kedda fuq, per eżempju, jiena qed nipprova ġib il-PhD u ma nistax insifer barra ġandi konstant dal-ostja missieri. Imma kollok dal-anzjan li tajt fucking kedda, sandu disajn sena, dementi nidħol fil-kamra qasja fliqietem, fuck it, dok, biex ta' iġbidlu l-plakka. The philosophy is the same, right? Le. No? Le, ovvjament. Elucidate kan li. Le. Għalix inti, ovvjament, ara, inti pala bnidem, palissa, jekk xaħat jiġi u jgħidlek irrit noħodlok id-dem, ma jistax jamila. Anka jekk dak id-dem isalva, jekk jiena qed immut, u għandi bżonn id-dem tiegħek. Sawa. Inti, lebda mod, lebda liġi fid-dinja ma tista' ġelek it-tini dak id-dem biex li salva li ħajti, għaliex dak huwa ġismek. U dik hija sovranità ta' ġismek. Mela, il-fatt li dak il-fetu jiddependi fuq li mara tkompli bitqala u forsi b'dik itqala hija da tillimitala l-ħajja tagħha, eċetera. Dak il-fetu waħdu ma jistax. Jiġifieri bil-fors hemm dak li jgħidulu bodily autonomy. Jiġifieri dik hija d-differenza prinċipali fejn tidħol inti laqqas. Jekk jiena inti ma tistax jiena inti tini pereżempju kilwa jekk jiena qed immut, inti ma tistax laqqas jiena nista' nieħu. Ma tistax tieħu l-kilwa ta' laqqas l-organu, laqqas nista' jien noħodlok l-organi meta inti tkun mejjed jekk inti ma tajtx il-permess qabel. And this is in contrast to what exactly? In contrast to the fact li inti edha il-ġisem din hija l-ġisem tal-mara, din hija mara li dan qegħdin jikber ġo ġisimha u int qed tuża ġisimha mingħajr il-permess tagħha għax hi ma tridx dik tkompli dik itqala, hi ma tridx tkompli ssostni dak il-fetu. U għalhekk inti tadvoka li issa jiena dal-argument ma nħobbux ta'. Imma bil-forsa jkollna. Ma nħobbu le għax il-bodily autonomy, jiġifieri għax lajta ta' my body my choice. Jiġifieri fil-verità għal-kemija essenzjali u bodily autonomy jien iktar l-argumenti tiegħi huma iktar bażi ta' ġustizzja soċjali u nispjegalek jiġifieri għax u nispjegalek għalfejn. Inti prostitution huma jidhirli jew għandisbal. Mhux anti-prostitution, nifavorixxi le naħseb kulħadd anti-prostitution, ġifieri fis-sens. Le, ma naħseb li hemm nies li huma, we digress. Iġifiri, u issa qed nifhem għalfej, inti tadvoka għal terminazzjoni sal-punt li il-fetu jista' mbagħad juħsibu l-istat essenzjalment. Mhux hekk qed tgħid. That is it. Mhux l-istat, jista' jgħix b'mod vijabbli. Jista' jgħix b'mod vijabbli ma jekk ma tridux. Bl-istat, jew ġenituri adottivi, jew. Ma mhux il-puntax meta jiex ġeneralment daw l-affarijiet ma jkunux għax l-om ma tridux. Di qed nisimplifikawha. U l-sfumaturi interessanti. Ikun għax ikun hemm raġunijiet ta' saħħa, eċetera. Il-verità li fejn l-abort, ħafna mill-pajjiżi fejn l-abort, qatt ma waslu biex jiddibattu jekk xi u mhux ovvja li le. Mhux ovvja. Bormland building, mhux ovvja li le. Le, ħjardik għax. U tatni xrutt hemm dat il-mejn. Mhux vera. Jien naħseb u di speċa tajjeb naħseb neżaminaw ftit għax hija xi ħaġa li hija pjuttost rikorrenti. Sekonda waħda, jappermetti li tajda kelma, imma inti tgħid wkoll. Jiena ngħid le. Jekk ikollna naraw il-ball possession naħseb hawnhekk xi 70-30 u qegħdin xi ħaġa hekk.
Nikkompetu naħseb. Le, għasċej, ġifiri. Naħseb inti ħatar dak il-podcast, ħajġrilek li kif ġrali jena fil-pilot, meta rajt il-podcast suppost. l-ewel darba, u rajt niet nitkellem għal 20 minuta saħu ma teċ il-bon nifsi jitkellem, u tfejt il-podcast u U kemm mort inkwetajt li niskuza mhux ħansib xi ngħid. l-martew. Għasa taħalli nispiċċa fak l-istoria tiegħi. Xalla, mela. So, fejkona, naħseb din, mela, jien nistudja naqra speċa dan il-ħsieb li jagħmlu dawn l-uħud meta jippruvaw jikkontrastaw il-labort ma ejja noqtlu tlaqna San Vincenz de Paul u nagħmlu herba. Għalkemm San Vincenz de Paul għamlu herba mhux ta' dik ix-xorta. Naħseb hemm numru ta' raġunijiet. One, kollox fid-dinja jeżisti fuq dak li jissejjaħ dak li jien nsejjaħ gamma, il-gamma ta' like a keyboard, gamma hija speċi tan-noti sewa. Mela, jekk jiena il-vjolenza hija kategorija ta' affarijiet imma tista' tibda minn jiena inti ddejjaqni u naħseb ħwejjeġ antipaċ fuqek għal nagħmel ġenoċidju. Biex hemm dik il-gamma kollha u sakemm nasal minn hemm saw. Hemm ħafna fatturi li affettwaw dik il- Issa li jiena nimponi il-terminazzjoni tal-ħajja fuq esseri uman u dik il-ħaġa tiġi sanzjonata, mhux is-sanzjonata, ma illegalizzata fl-istat ukoll teżisti f'gamma, ma jfissirx li għax jiena nippermetti ħaġa bil-fors se nasal għal ejja noqtlu x-xjuħ. Naħseb ukoll hemm żewġ affarijiet oħrajn li m'iniex daqshekk ċert fuqhom, ħsibt dwarhom, nixtieq naħseb x'taħseb int. One li l-bniedem għandu kapaċità kbira għal biex ta' simboloġija sewa li jiena pereżempju l-argument jinnaf nara l-iżvastika u mhux sempliċement nara 8 linji ġeometriċi u nisħa ara 8 linji ġeometriċi u ċirku abjad. Nara il-nazzizmu, mhux il-nazzizmu biss, nara Hitler, nara tieni gwerra dinjija, nara ħafna oġġetti u mbagħad fuq livell iktar fond, fuq livell limbiku, naf inħossni disgustat, irrabjat, inkazzat, jew naf inħossni kuntent, kburi, eċetera. Issa, jiena naħseb li almenu f'daw il-pajjiżi occidentali li huma fil-verità il-maġġoranza assoluta. By the company you keep, you shall judge them. ċaħat qal il-bieraħ. Il-bieraħ minn kien? Ħafna nies qaluha. Meta kien hemm ir-rapport tal-financial x'ismu. By the company you keep, you judge them sound like fucking Jesus. Imma xi saying famuża di. Imma ħafna nies qalu. Le, mhux Jesus kien. Mela, li rrid ngħid huwa li l-anzjani. Mhux you shall judge them. You shall know them. Isma' nista' termina ħsieb. Għax inti qed fil-pajjiżi. Inti tabortili il-ħsibiet. Għax kif qed pajjiżi occidentali kollha. Fetu għadu ħsieb tiegħek. Ejja naraw fejnhom il-company. Mela, we'll get to that. Imma I think li simbolikament fil-moħ occidentali l-anzjan, u naħseb mux l-occidentali, bis-sanzi naħseb madwar id-dinja, l-anzjan jirrapprezenta dak il-bniedem li ta' ħajtu biex inti tiret soċjetà, li inti għandek il-fakultà tal-gratitudni, li inti għandek il-fakultà li tempatizza għal vulnerabli, eccetera, eccetera. Evidentament, f'ħafna kulturi il-fetu ma tinsa punt kruċjali wkoll. Li huwa? Għandu identità legali. Ma illegali hija skont l-istat jiddeċidix jitielux dik ġifieri f'Malta il-fetu għandu. Fil-verità m'għandux. Xorta mitwelid tibda persuna legalment m'għandix għandek il-krimina għandek fil-krimina tikkriminalizza l-mara. Ma tagħtihx fakultà ta' persuna. Infatti, ċertifikat ta' twelid xorta meta jitwilet isir, qabel ma jitwilet m'għandux rikonoxximent legali li l-identità, il-karta tal-editent, daw kollha li aħna narfu bħala persuna legali. M'għandek bżonn għax damu qed jinteraġixxi ma' ħadd ħlief m'għandux ċertifikat ta' twelid, m'għandux ċertifikat li jirrikonoxxih bħala persuna. Legalment ma jeżistix. Ma jekk legalment ma jeżistix allura għalfej. Għaliex? Għax li jeżisti hija l-kriminalizzazzjoni ta' mara.
li tittermina Le, tqala. le, Fl-Embryo żgur. Protection Act mbagħad għandek ovvjament imma legalment bħala persuna legali ma tesistix. Ġifieri hawn Malta ma nikkunsidrawx persuna tajt. Mhux persuna legali. Mhux persuna legali. Allura fejn ħarsuh jekk mhux persuna legali. Għaliex daw nemnu li l-ħajja tibda bħala kon għaxem Ma jekk mhux persuna mhux il-belief. Infatti inti mhuwiex omicidju. Inti għandek klawżola li tittermina tqala, partikolarment fuq tqala titkellem. X'in il-peni taqgħu bil-peni? 3 snin hija. 3 snin ħabs. 3 snin ħabs. Ġieli weħeda xi ħadd? Le, mhux 3 snin. Ġifieri ġieli kien hemm sentenza sospiża. Sewa. L-aħħar li kien hemm xi 7 snin ilu. Ħabs ma kienx hemm pena ta' ħabs. Imma il-puntu li dak li wasal għal persuna pajjiżi oħra legali jkun hemm, huwa li aħna naqblu l-koll moralment li da għandna ntuħ inħarsuh bħala xismu legali. Mbagħad naħseb hemm ukoll jista' jkun ta' di qed ngħidlek vera provojt naħseb wiesa fuq. Hemm kwistjoni ta' societal ownership qed insejħilha jiena li hija bażikament li biex l-anzjan wasal biex ikollu 90 sena minkejja li hu kontribwixxa ħafna lis-soċjetà, s-soċjetà kontribwixxiet ħafna lilu u jisa hemm din il-feedback loop li qisu is-soċjetà għandu l-anzjan għandu s-soċjetà u s-soċjetà għandha l-anzjan. Thus giving society a say on the old person's life. persuna għax għandu d-dimensja għandu l-istess ġifiri jekk qed inqisu b'mod għax inti ikkumparajt anzjan bid-dimensja ma fetu li żviluppa ta' 12 ġimgħa li n-neurological system tiegħu hija inqas minn ta' gamblu. Għalhekk qed għamilt dak il-da li nirrispetta lil kull minn dana qabel ma nsemmi tal-gamblu ma jmux ħadd jieħu. Xorta ħajduha. Xorta ħajduha. Imma dik il-verità. Il-verità hi li ta' 12 ġimgħa. Taqbad li fuq il-verità u min jieħu għalih. Le, li ta' 12 ġimgħa il-neurological development ta' embryon ta' fetu ta' 12 ġimgħa huwa inqas minn ta' xrimp. U għalik dak xi ġustifika. Minn ta' xrimp. Illi meċċem m'hemmx l-ebda tip ta' xi ħaġa li dik tista' it can simplify what we consider li aħna nikkonsidraw li huwa persuna. L-organi għadhom laqqas biss bdew jiżviluppaw. U li għalija il-deċiżjoni ta' mara u l-ħajja ta' mara u d-diffikultajiet kollha li tista' jikkawża dak il-xismu hija ħafna iktar importanti. Issa jien nagħmellek di waħda. Anka kieku kont nemmen li dak huwa importanti u persuna, whatever, jiena xorta kont inkun pro-choice. Anka li kieku? Anka kieku nemmen li dak huwa persuna mill-konċepiment. Xorta kont inkun favur l-għażla. U mbagħad ngħidlek nispjegalek għalfej. Alright, bomba. Mela, fil-fatt, xtaqt infakkar li din it-taħdita pjuttost interessanti u iktar minn hekk aċċellerata. Ġiet miġjuba lilkom minn forum.com.mt kif ukoll qegħdin dik Valley Road u tiġi hemmhekk bro. Dik qabel dik ir-rampa li titla' lej il-bypass, l-unika rampa li tħossok isek sejjer fuq highway u mbagħad ġust fucking tiġi fuq il-bypass. Forum.com.mt kma marta sodda, ċejjen, aċċessorji varji għad-dar ta' kwalità vera għolja, apparti li l-customer care vera tal-ġen, zoħin il-tajt ma' Matthew, ma' Joe, nis vera sew u Oriana u koll. U għal-daqstan jek tfittxu da xorta ta' ħwejġ għad-djar ta'kom, nħedġiġkom ħafna titlu ġoform.com.mt, jow titaznux blu għabdu morru għabdu l-karozza morru kalmu. Mela, għalfej. Għalfej. Taf kemm qed affarijiet li rrid nitkellem fuqhom imma issa għax bdejt noddu. Qed fittex kċina għalek? Qed fittex kċina? Qed infittex kċina. Sibti Le, qabel laqas naf xejn issa. Tawil għalmin. Ara, ħanot kwieta. Le, ara, l-ewwel net di tal-anzjani, eċetera, għax kif qed inti l-ewwel. F'liema pajjiż fejn hawn l-abort legali.
Wasalna li noqtlu l-anzjani, eccetera. Anzi, speċta, u dik tal-kumpanija li jizzom hija naqra fija xtomot, le? Għax kienet interessanti il-biraħ dismajta ħafna minn nis differenti, għax bdew iġibu, ma nafx fej rajta fuq xi WhatsApp messages u fuq xi Facebook, ma nafx jekk forsi fiċ-ċirkuti għajbis fl-echo chamber tiegħi jew iktar wiesa, imma ħafna nis bdew iġibu dil-mappa bil-pajjiżi li kienu grey listed. Sewa. Bħal Malta. Speċi tara kif spiċċajna ma dal-pajjiżi spiċċajna. Sewa. U jiena qed ekku, speċi ta' naqra ironika l-ħaġa għaliex fej jidħol abort magħhom edin ukoll ma' dat tip ta' pajjiżi fej drittijiet umani mhumiex garantiti. Li huma dal-pajjiżi, so Haiti, Nicaragua, daw li għandhom il-blanket. Ma il-blanket ban paltana hija 5 biss fid-dinja. Jidher li 7. Jimna li għal-5, xa naħseb li nbidlu il-Vatikan. Il-Vatikan għettodu. Vatikan, El Salvador, Honduras, Dominican Republic u Nicaragua. U Andorra. Imma Andorra. U Andorra hija blanket, U Andorra vera strana, biex fil-skop, xin Andorra. Kont taf li il-prinċep tal-Andorra jiġi il-president ta' Franza. Jiġifieri, biex inti ssir prinċep tal-Andorra, li huwa the chief monarch tal-Andorra trid tkun the president-elect ta' pajjiżi veras. Imma blanket ban għandhom Andorra. Imma Andorra minna li mhux Semmerik, imma minna li Andorra l-istat iħallasom biex imorru jagħmluh pajjiż ieħor. Ġifieri l-istat stess kind of outsources. Imma Andorra wkoll. U mbagħad hemm pajjiż b'isem vera partikolari, vera stramp stan. Imma ħanejdlek dikja blanket ban, imma mbagħad ir-restrizzjonijiet għandek ħafna iktar pajjiżi, ġifieri li ħafna. Imma li qegħdin eżatt bħalhom huma dawk is-seba' jidherli. Imma mbagħad meta tibda tħares fejn qegħdin daw il-pajjiżi li jirrestrinġu, tibda tara li ħafna minnhom huma pajjiżi li il-track records tagħhom ta' drittijiet umani ma tantx huwa tajjeb. Ħafna, le mhux hekk. U infatti Malta dejjem issipruha tissajdja ma dat tip ta' pajjiżi. Dak l-ewwel isem Abkazja, x'inhi Abkazja? Fejn Abkazja? Tara, dibin, sfumaturi Abkazja, ma fokem. South Caucasus. South Caucasus. Imma pajjiżu. From the Caucasus? Recognized by most countries as part of Georgia. Lek, mela, mux pajis, mela jkun xismu. Recognized by most, imma region. Għax bħal Gibraltar, per eżempju. Autonomous. Ma Gibraltar huwa pajis ukoll. Gibraltar għandhom referendum issa f'Ġunju. Jekk u sejbqgħu biex isir legali l-abort, għax għandhom restrizzjonijiet. Sewa. Biex jiftħu l-dana. So it's quite telling. Fizmin Hitler. Kienu għamlu għek xie, nimmaġna li għamlu xie cleansing tal-xorta. Kien kontra ma l-abort Hitler. Is that fact? Skont kienem skont imma in general ġifri for German Aryans irrit iktar mennom dawk. Kien hemm ovvjament eugenics factors dana li jiena dit inkwetani ħafna tal-eugenics, ġifieri onestament jiena nemmen ħafna għalhekk nemmen ħafna fil-ġustizzja riproduttiva. Sewa. Li u dir il-ġustizzja riproduttiva ġifieri il-background tiegħi mhuwiex minn għaliex il-ġustizzja riproduttiva tgħidlek li kull mara għalhekk fuq motherhood, eċetera, kull mara għandha dritt għandu jkollha l-opportunitajiet kollha li ikolla relazzjoni li trid ma' reproduzzjoni tagħha. Ġifieri jekk tkun trid ikollha tfal, għandu jkollha l-opportunitajiet kollha biex ikollha tfal, is-support kollu biex ikollu tfal. Għaliex pereżempju l-Amerika strateġikament meta l-abort sar legali, ħafna mill-abortion clinics kienu plejsjawhom ferjas fejn kien hemm l-African Americans. Okay. Ġifiri, u nisa suwet, meta kienu il-bojot qed jiġġieldu ħafna dritt tal-abort, u ma kienu qed jiġġieldu. Għaliex ħafna nisa kienu jisterilizzawhom
suwed u they don't u jamlu mod kif jipperswaduhom biex ma jisiru xommijiet. Ġifiri. Jużaw ħal-culling or priming of the species. Issa jawet nitkellem, ovvjament, imma da mandu xaqsam, imma eja niġu lura The law for the prevention, Hitler, the law for the prevention of hereditary diseased offspring is a truly revolutionary measure. Ġifiri kien jaqbel għall-abort, it depends what the fuck that asshole considered fucking disease. Dak huwa bħal Norman Lowell, mux kien qal xi ħaġa. Norman Lowell x'kien qal? Alright, le, digressjoni violenti le l-lemin. Mela, għalfejn jiena daqsek favur l-abort, favur l-għazla, li anka kieku persuna. Għalix. L-ewwel qed hemm żewġ raġunijiet, hemm ir-raġuni soċjali u hemm ir-raġuni morali. Ir-raġuni soċjali naħseb xrobtu wisq. X'bdaqa waħda ġejt blank. Ir-raġuni soċjali hija. Ġib l-istretta waħda mill-friġ. Ir-raġuni. Minar tazza ta' ma ġist. Ir-raġuni soċjali hija il-għaliex. Fl-aħħar mill-aħħar fil-pajjiżi fejn mhuwiex legali l-abort isir u jsir brata iktar għolja minn pajjiżi fejn l-abort isir. Mela sakemm qed nitkellmu jien u int ukoll, sakemm fit-3 sigħat kemm satej jew 3 sigħat ħajmut ara jekk satej nagħmluha kull siegħa. Kull siegħa ħajmutu 7 nisa minn abort mhux safe. Ġifiri dik għalija hija jekk qed nitkellmu b'mod globali. Temmen li dawk persuni li qed le fis-sens li jekk inti temmen li il-fetu persuna ir-risposta hija ovvjament mela oret tmutu 7 mhux safe, imma 400 oħrajn. Le, ma m'intix qed issalvhom għax l-iktar numri għoljien u miljoni ta' daw il-miljoni li jissemmew ta' aborti li jisiru fil-pajjiżi fej l-abort huwa illegali. Ġifiri għandek iktar minn 60% tal-abort isir f'pajjiż fej hemm restrizzjonijiet, mhux daw is-7. Restrizzjonijiet iktar, ovvjament, li jkunu, per eżempju, legali għal biex insalva ħajja biss, per eżempju, jew legali biex dan. Li huma fil-pajjiżi Afrikani, Sudamerikani, anka xi pajjiżi fl-Asja, eċetera. Jiġifieri inti fil-verità u fl-Ewropa ukoll fil-pajjiż fejn mhux legali li huwa Malta biss, issa llum il-ġurnata l-abort xorta tisir. U daw is-7 fejet li qed imutu fis-sija ġeneralment ġu daw il-pajjiżi mhux żviluppati. So it's a different discussion. It's a different discussion. Tipo dawn naħseb hemm minnhom li jmutu għax ikollhom l-influenza. Le għaliex ovvjament le fis-sens li il-healthcare tant ikun fqir fejn ikunu li jmutu b'ħafna affarijiet li aħna. Imma għax ukoll għax l-abort ma jsirx, ovvjament dawk fejn issib nies li jkunu tqalu ma jkunux jafu li huma tqal għax ovvjament is-servizzi ta' saħħa huma differenti, eccetera. Imma l-punt huwa dan, il-punt huwa li jekk inti temmen li dik hija persuna, il-mod kif tiġġielet li l-abort jonqos jew ma jsirx mhuwiex bil-liġi. Il-liġi mhijiex effettiva. Il-liġi mhix qed tnaqqas l-abort għaliex anzi fil-pajjiżi Ewropew kollha u l-Amerika u l-Amerika naqra inqas żviluppati mill-Ewropa fejn jidħol daw l-affarijiet imma. Anyway, il-pajjiżi kollha l-abort naqas. L-abort naqas kemm ilu legali. Di smajt għatteli inti, hemm diżewġ għandi spunt li nixtieq inżid li hija għandek allura isur raġunar ta' Marlin kważi fucking jagħmel sens. Le jagħmel sens ovvja li Which jagħmel to me sens. sounded like a very jien meta bdejt nismaħħa bdejt ngħid lalla dejt tipprova tixtri il-voti ta' min jixtieq l-abort. Ma fl-istess ħin qed tixtri l-voti tal-konservativi and to me it was an irrational. Le, aqqas xejn. Spjegawna x'inhu r-raġunament ta' Ir-raġunament huwa ta' Meta jien mhux ħanejdlek x'inhu r-raġunament ta' Marlin għax ma naf minix qiegħda imma x'kien ir-raġunament. Ir-raġunament huwa li inti il-liġi ma twaqqafx l-abort milli jsir. U llum il-ġurnata jekk qed nitkellmu sa punt Malta, huwa ħafna mhux fid-dinja sa Malta ħanifukaw.
Illum qegħdin f'sitwazzjoni fej ovvjament it-titjiriet tal-ajru ma ħafna iktar aċċessibbli maħniex 20 sena ilu fej biex tmur l-Ingilterra tiġġik xi 400. Illum għandek irajn daw il-kumpaniji li tista' ssifer ħafna iktar malajr, għandek il-pinnoli li tista' tirċevihom bil-posta, għandek so saret ħafna iktar aċċessibbli. U għandek l-informazzjoni available għax għandek l-internet. Mela inti fil-verità ħafna jien ngħidlek il-maġġoranza tal-nies hawn Malta jekk iridu jagħmlu abort jafu x'għandhom jagħmlu u jew jekk ma jafux kull ma jridu jagħmlu Google u mala jisiru jafu. So il-liġi mhix qed twaqqafhom b'dak il-mod. Jew iċemplu lilna. Fis-sens il-liġi ma kienx waqfek milli kollok bin-nafs. Iwa, aħna qegħdin nitkellmu ovvjament f'kuntest fej fil-pajjiżi l-oħra huwa legali. Ma tistax tinsi għax aħna f'din dinja qed ngħixu kieku fl-Ewropa kollha huwa legali jew hemm iskjavitu. Hija mod, imma aħna qegħdin ngħixu fl-unika pajjiż fl-Ewropa fejn l-abort huwa illegali u l-pajjiżi l-oħra kollha iridu jgħinuna. Taf xi tinsaqsik, però għax l-ewwel meta l-abort jiġi dekriminalizzat, sekondu għadha ħansaqsik meta l-abort jiġi dekriminalizzat jew isir legali, ir-rata tal-abort tonqos. Mhux qed ngħid correlation ma' xulxin. M'hemmx correlation, hemm. Ma jiddependi mill-kuntest. M'hemmx kawżalità jew. Le, jiddependi mill-kuntest. Il-abort naqas f'dal-pajjiżi mhux għax sar legali. L-abort naqas f'dal-pajjiżi għaliex dal-pajjiżi investew fl-aċċess għal kontraċettivi. Sexual education as a broad concept. And access to contraception. U daw imorru ma' xulxin għaliex ovvjament huma pajjiżi żviluppati. The question is kif jafu? Għax fis-sens, jekk l-abort illegali, kif ħankejlu? Ma jkunu jafu, palma nafu aħna, ġifir qatt ma tista' tkun taf eżatt, imma jkunu jafu minn X'inhu l-istudji li għandhom iħarsu lejhom? Iħarsu il-Guttmacher Institute, il-Lancet, il-WHO, kollha joħorġu ġifieri statistiċi. Issa kif jikkalkulaw eżattament f'dal-pajjiżi għandek varjetà kbira għaliex jiddependi ħafna mill-pajjiż. Pereżempju Malta, anke aħna Malta, aħna ma konna nafu xejn safti żmien ilu kull ma nafu li 60 morru l-Ingilterra. Imma mbagħad ovvjament ikun hemm people on the ground li jibdaw jesperjenzaw u f'dal ħafna pajjiżi jkollok daw il-clinics xorta u jkun hemm daw il-NGOs u nies jaħdmu, allura mbagħad ikunu jafu jibdew. U dawk l-NGOs jiġbru d-data wkoll u fis-sens ta' daġi minn Malta. Anka tagħna jiġbru d-data, tagħna jiġbru d-data, ġifieri pereżempju ta' Malta, ġifieri pereżempju Women on Web li hija waħda mill-providers li jibatu l-pinnoli hawn Malta, jiġbru d-data u jafu kemm batu pinnoli u jiġbru data ta' minn mela l-formula demografika ġifieri daw jafu l-etajiet, il-dak ta' tqala, anka li għandhom data fuqna enormi fuq ma. U infatti ippubblikawha fil-British Medical Journal li publikaw li mhux fuq demografija u hekk dik xi ħaġa li ħanistudjaw delwaqt. Ġifieri hija waħda mill-studji li għandi f'moħħi li nagħmel li nġib din id-data b'mod anonimu u naraw min qed jagħmel abort iż-żgħażagħ il-kbar, però għalulna ġifieri pereżempju l-etajiet minn dik l-età sa dik l-età ma qagħdux janalizzawha m'għandhomx xans. Imma fil-COVID id-data li pubblikaw kienet fuq li x-xiri tal-pinno li spara l-fuq. Ġifieri dik kienet pubblikata komparat, mhux fuq Malta biss, kien artiklu li ħares lejn minn pajjiżi. Fenomenu dinji. Le, u eħef, daw għax ovvjament kulħadd beda jxi telemedicine. Għandna idea kemm isiru aborti f'Malta? M'għandniex ovvjament statistika, imma sa ftit żmien ilu konna naħsbu biss li huma dawk is-60 people, mhux naħsbu li kienu, kulħadd kien jaf li kienu iktar, imma dawk biss kellna meġer uffiċjali li dawk is-60 persuna kull sena li jitilgħu l-Ingilterra. Għaliex l-Ingilterra huwa l-unika pajjiż li jżomm din l-istatistika ta' minn fejn ikunu ġejjin in-nies li jagħmlu abort. Infatti anke l-Irlanda għalhekk kienu jkunu jafu r-rati għax ħafna minnhom kienu jmorru l-Ingilterra.
Però issa mindu għanna l-informazzjoni ta' l-ASN ukoll li hija l-Abortion Support Network li n-nies iċemplu l-ASN biex jgħinuhom, daw anka jiġbru l-istatistika tagħhom u Women on Web u Women Help Women li huma żewġ organizzazzjonijiet li jibatu l-pinnoli hawn Malta jżommu n-numri tagħhom. Allura nikkalkul numri ta' kemm il-pinnoli jibatu sa jekk ħadit le biex naċċertaru mhux numri telephone numbers. Le, numri. Il-numru ta' pinnoli li jibatu. Ovvjament issa jekk ħadit ixju le ma nikun nistgħux inkunu nafu daw intbatu at that point nafu. U nikkalkulaw li b'xi bej wieħed ieħor b'dawk li jmorru sqallija. Li forsi li ma nafux eżatti kemm huma b'daw il-pinnoli eċċetera hija around isu 400 eċċetera. Però qatt ma tista' tkun ċert għaliex pereżempju l-Irlanda skoprew li meta kellhom dat tip ta' estimi wara li mbagħad sar legali u fl-ewwel sena qoddew ir-rati propja kienu ħafna biżmerġ minn taħt b'xi għandu jkun b'xi 20% kienu minn inqasaw ġifieri rata tagħhom kienet actually iktar għolja milli ħasbu. So ma nafux eżatt. Issa dieta jekk l-abort jonqos meta jiġi legalizzat eżatt. Li nistgħu nħarsu pereżempju l-esperjenza ta' pajjiżi li illegalizzaw naqra iktar tard. Bħal Portugal pereżempju. Il-Portugal illegalizzaw xi 2010 date minn għalija jew 9 minn ixċerta xi ftit hemm. Imma li ġara kien dan minħabba għamlu kampanja kbira li meta jiġi legalizzat ma kienx ġast l-abort għalhekk jiena ngħid ma nistgħux inħarsu lejn l-abort bħala xi ħaġa waħdu. Irridu nħarsu lej sexual education, access to contraception and abortion. Mela daw meta legalizzaw l-abort kien parti minn strateġija iktar wiesa ta' saħħa riproduttiva. Allura għamlu skemi ta' kontraċettivi, wessaw il-family planning clinics f'kull lokalità, u Malta qasanna family planning clinics, per eżempju, kienu jeżistu fl-80s, u mbagħad ingħalqu. Kienu fil-wol taħħom daw? Li tmur u tuħu parir fuq x-kontraċettivi għandek tuża, anka kienu jagħmlu jatuk il-kontraċettivi bxejn, dak iż-żmien, ġifieri kienu jagħmlu l-copper coil. Il-gvern madux jipprovdilek il-copper coil il-majrina. Imma il-copper coil ma naħsibx, imma il-majrina min għalija hemm xi tip limitat ta' jekk ikollok bżonna minħabba raġuni medika, mhux bħala kontraċettiv, li jagħmli lilek l-isptar, m'hemm xi waiting list ukoll, imma b'mod limitat ħafna. B'mod limitat ħafna. Ġifieri aħna m'hemmx sussidji għal kontraċettivi in ġenerali. Fil-verità meta nidentifikaw problema f'dal podcast dejjem iżek tħaffer dejjem tasallura għall-eru li huwa li l-edukazzjoni li għalija mbagħad taħtem il-kultura. U aċċess ukoll. Ġifieri mhux ġas ma tiegħek kollok aċċess u ma tafx tużax biex ħadd ma jgħidlek. L-edukazzjoni hija importanti imma jekk ikollok l-edukazzjoni u m'għandekx aċċess ukoll problema. It-tnej jirdu jkunu hija katina. Eżatt, hija katina. Aħna dejjem għalkemm inkunu sinġira speċla biex inti kollok pakket condoms kemm jista' jisma'. Imma insomma ta' inti mbattara ċertu barriers kulturali. Mhux qed nitkellmu biss fuq edukazzjoni. Ma eżatt l-edukazzjoni għandha tidukak biex inti ma fakkentistix biex ta' inti qed tmur tissalvagwardja saħtek fil-sens billi l-spizjar biex anka jena ħosni naqafan jena nitlob l-spizjara għandi l-spizjara vera ħelwa fil-sens ta' għanda marra da xie 60. ħafna jamlu dawa jamlu vending machines biex tkun iktar il-faċli. Jena aktar avventurus ma. Imma isa u koll nittaqtija
mhux ideoloġika, ma taqtija tal-abort isa tiżvolġi wkoll fuq żewġ binarji oħrajn, ġeneralment isa għandek l-iskola tal-liberalizmu u skola tal-konservattivi. Nifhem li hemm uħud li huma liberali ħafna bħal pereżempju Peppi huwa probabbli wieħed mill-iktar nies liberali li naf, imma mbagħad fuq l-abort tkun konservattiv, però mod ġenerali, ġeneralment nies li jkunu konservattivi, partikolarment meta jkollhom sfumaturi reliġjużi fil-filosofija tagħhom, ikunu iktar ġeneralment kontra l-abort. U allura jisu hemm dik it-taqtija bej il-liberalizmu tarom anke fuq il-medja soċjali spiex ta' fux il-liberalizmu tiegħek bla. Hemm ukoll din isa l-battalja għaddejja. U fil-fatt żewġ punti nixtieq nagħmel dwar di one li minn fejjed mill-ottika tiegħi il-liberalizmu hemm ċertu affarijiet fih partikolarment fil-liberalizmu modern insa neoliberalizmu għax dak għalija speċa huwa perverżjoni assoluta. Però mbagħad hemm nies li naħseb għandhom intenzjonijiet tajbin ħafna, imma qed jiġru ċertu ideoloġija għax il-liberalizmu hekk jitlob speċa, imma qed jiddivorzjawhom mill-eruq kif kont ħadnet ngħidha int fil-fatt tar-razzjonalità u r-razzjonalità tinforma bix-xjenza eċetera. Allura meta mbagħad tisma' isu l-istess kwartieri jikkampanjaw jadvokaw għall-abort, isek inti tuħu kollox f'pakket wieħed u jkollok isa dell-apprensjoni biex tingaġġa, isek isu il-messaġġier jagħmel differenza ta' kif tilqa il-messaġġ jew le, ma nafx taqbilx ma' di. Ma nafx eżattament jekk fimx dak li qed tipprova tgħid. Ġifieri inti li qed tipprova tgħid hija li jekk min huwa favur l-għażla jew ejja ngħidu qisu hemm familja. U ver hemm familji taħsib. Għaliex inti ġeneralment min huwa kontra l-abort ikun kontra pereżempju LGBT rights ukoll. Kun favur LGBT rights. Jekk huma kontra l-abort huma kontra, ġifieri konservattivi le qed ngħidu. So għandek huma favur kontra ċertu kontra divorzju wkoll hemm min huwa kontra li il-kontraċettivi nadvokawhom bħala soluzzjoni. Issa qed tivvjaġġa għall-periferija estrema tal-konservattivizmu. Għax ħafna drabi aħna meta niddibattu fuq l-abort niddibattu ma' daw il-tip ta' organizzazzjonijiet. Ġifieri naf Life Network pereżempju huma parti minn organizzazzjoni Ewropea li hija Agenda Europe li daw iridu jreġġu lura żminijiet iktar tradizzjonali u ma kontra per eżempju li LGBT jiżżewġu jaddottaw it-tfal u ma anka kontra meta jitkellmu huma favur l-astinenza per eżempju qabel iż-żwieġ, iktar il-dak morali, ġifieri dawk huma fil-periferiji vera, imma huma le huma dawk il-protagonisti l-aktar voċiferi. L-iktar voċiferi meta nitkellmu fuq l-abort ġifieri min-naħa l-oħra. Ġifieri ovvjament hemm Peppi pereżempju kif semmejt inti huwa differenti u hemm nies oħrajn. Imma ovvjament Peppi mhux konservattiv, laqas tista' tgħid li konservattiv żgur. Il-mistoqsija spiex ta' għamilt specialist għarija li għandek il-konservativi u l-liberali u speċa il-ħsib li mandux ikonna l-abort u aktar prevalenti ma' konservativi versus il-liberali just by virtue of their nature. Pero forsi kienet naqra ta' kritika fuq il-proġett liberali li jena tweġġani għax jinħosni parti ħafna mill-proġett liberali. Inti iktar jisu idej u inti taħseb li morna l-estrem liħor. Li hemm isterja. Li hemm. Imma titkellem iktar fuq political correct, dak li ngħidulu political correctness, dak li ngħidulu cancel culture per eżempju. Ideoloġija, cancel culture, primarament li qed timbet minn hawn ideoloġija li mhux ankrata ma' ebda razzjonalità informata minn xjenza l-istorja. Imma l-ideoloġiji minnhom infushom mhumiex ankrati ma' xjenza. Għaliex inti għandek id-differenza bejn teoriji u ideoloġiji. U l-ideoloġiji huma
huma set of beliefs. U fil-fatt kważi dejjem tfal l-ideoloġija. U beliefs minnhom infushom meta huwa twemmin. Issa ovvjament din mhux mhux dejjem mhumiex ibbażati fuq evidenza u xjenza. Ġifieri għandek ideoloġiji bbażati fuq ċertu teoriji u għandek teoriji li għandhom bażi ideoloġika. Imma bħala jekk niseparawhom l-ideoloġija minnha nfisha, it's a set of beliefs li hija prescriptive għal ħajja. Allura mhux m'għandix ġofija li trid tkun li tispjega jew li hija bbażata fuq ix-xjenza jew li tkun razzjonali, ġifieri kultant ma tkunx razzjonali. Issa aħna li rridu li ħafna mill-affarijiet tagħna jiena ikunu bbażati fuq l-evidenza u fuq ix-xjenza. Ġifieri jiena dik nemmen ħafna fiha. Ovvjament. Allura ċettika wkoll fuq hekk li xi ħadd jadotta ideoloġija mingħajr ma jaqsama biċċiet żgħar u dan. Anzi, I think we should move away from daw l-ideoloġiji kbar ukoll. Ġifieri hemmhekk naqblu, ġifieri u naħseb di-xorta ta' isterja ġest sempliċement naħseb qed tagħmel kemm xejn disservizz għal min huwa ħafna iktar. Imma l-isterja trid tifhimha ftit ukoll għax inti. Li nifhem fuq l-isterja ma twassal hemm kien tajjeb. Imma inti qed tgħidilha isterja, ma nafx għal xi qed tirreferi bħala isterja. Le, pereżempju meta jibdew jgħidu nibda nisma' affarijiet tipo l-ġerarkiji huma jinnaf huma social constructs and they're all predicated on power and corruption. And just by virtue of being in a hierarchy or anywhere in a hierarchy, if you're somewhere close to the top, you must be evil. No, man, that's not how this fucking. Għaliex inti mhux daqshekk simplistika l-ħaġa. Mhux hekk hemm. Hija wisq simplistika hekk. Eżatt. Imma jiena li nara fiha din il-ħaġa hija li trid tara wkoll minn fejn hu ġej il-bniedem u trid bħala grupp ukoll kultant. Ġifieri jekk inti għandek grupp li storikament u kulturalment u soċjalment bata ħafna, bata bħala grupp għaliex dejjem kien oppressat, ovvjament li ħajkun hemm ċertu reazzjoni li ħatkun daqsxejn iktar emottiva, ejja ngħidu hekk. Għaliex ovvjament issa qegħdin ngħixu fi żmien fejn daw il-gruppi jistgħu jitkellmu, fejn qabel ma setgħux jitkellmu. Allura issa actually forsi huwa l-mod kif iwasslu l-vuċi tagħhom u għad irridu nsibu bilanċ. Nifhem għalfejn jagħmlu, ġifieri nifhem li bniedem li huwa muġuħ għandu din it-tendenza li jirrispondi b'mod li huwa emotiv iktar mill-razzjonali, però il-problema hi il-konservattivi wkoll, ġifieri jkunu isteriċi u jużaw slipping slope, issa pereżempju jekk jidħol l-abort ħanibdew noqtlu l-anzjani. Ġifieri li ma imkien fid-dinja fej hawn l-abort għal ħafna snin. Ekku. Le, ma ovvjament kien fuq il-liberalizmu għax il-liberalizmu speċa inħadnu jien, speċa d-evoluzzjoni ma toġobniex ħafna. Issa, la darba qegħdin fuq il-suġġett tal-liberali tal-konservativi. Il-konservativi li jadvokaw kontra l-abort. Hemm xi ħaġa fli qed jgħidu li tajt isma' hemmhekk għandhom raġun u għandna jekk ħan nimplementaw l-abort or just moving forward as a society. Għandna nagħtu każ għal dawn l-affarijiet li qed jgħidu. Jien iktar milli għandhom raġun, eċetera. Ġifieri jiena nħares daqsxejn iktar lej għax mhux kwestjoni ta' raġun. Minti qed tiġġieled gtar-raġun. Jiena qed niġġieled għax ħaġa li tikkonċedi. Eżatt, ġifieri inti fl-aċċess u nemmen li n-nisa m'għandhomx ikunu stigmatizzati u m'għandhomx ikollhom shame u m'għandhomx ikunu kriminalizzati u trattati ta' kriminali. Eżatt, u inti tixtieq li l-istati tik raġun is what I'm saying. U ma tafx int kultant isek tkun qed targumenta ma' xi ħadd u tajt istra dik għandu punt hemmhekk. Mux għax għandu punt, imma nifhem minn fejn ġej, ejja ngħidlek. Nifhem minn fejn ġej. U minn fejn ġej, għax ngħid
mhux neċessarjament ħajjiġri kif qed jgħidu huma jew ma nifhem il-biża'. Pereżempju, il-punt tal-vulnerabilità. Ġifieri li aħna bħala soċjetà għandna dal-valur li dejjem inħarsu lil minnu vulnerabbli. Issa, minna ħata minnu kontra l-abort jaraw li l-embryon u l-fetu għax jaraw bħala persuna huwa l-iktar vulnerabbli. Mela jekk inħares lejha minn dak il-lenti, jiena nifhem. Għaliex jiena niddefendu l-vulnerabbli. Eżatt, għax jiena wkoll persuna li niddefendi l-vulnerabbli. Allura ngħid kieku jiena nemmen li dik hija l-iktar persuna vulnerabbli wkoll ħan niġġieled għaliha. Ukoll l-ewwel bdejt titkellem fuq is-simbolizmu u qed kif l-anzjan jissimbolizza l-istorja, eċetera. Xi simbolizza l-fetu, xi simbolizza l-abort. U din ġifieri xi ħaġa li kombinazzjoni kienet kitbet artiklu fuqha l-antropologa Rachel Scicluna u Malta. U qalet li il-fetu ovvjament għandek l-influenza tal-Knisja Kattolika, allura għandek jirrappreżenta twemmin reliġjuż li aħna nemmnu li tibda mill-konċepiment. Imma għandek valuri oħrajn. Jissimbolizza l-familja, jissimbolizza li tkun mela inti dejjem aħna trabbejna b'dan il-view li tarbija hija barka minn Alla. It-tfal huma barka minn Alla. U li għandna nirreveruhom. Mela dik qed tmur kontra dak it-tip ta' valuri. Allura huma forsi jibżaw li dan ifisser issa li l-familja mhux ħatibqa' importanti li kulħadd Infatti meta tara daw il-kummenti ħafna drabi meta jaħsbu fuq l-abort ma jaħsbux fuq mara miż-żewġa b'żewġ titfal stabbli li ma toffordjax ikollha tarbija oħra li hija il-maġġoranza assoluta tal-każijiet kemm mill-esperjenza din u kemm anke mill-riċerka. Mill-esperjenza tgħidlek għax jiena sejli dal-aħħar sena naħdem b'mod volontarju ma' grupp ma' nies oħrajn fuq dan il-helpline li għandna li jċemplulna n-nies biex intuhom l-informazzjoni. Il-maġġoranza tan-nisa li jċemplu huma nisa tal-familja miż-żewġin bit-tfal, familja tista' tgħid tradizzjonalment kif nifhmuha li qed ifittxu biex jagħmlu abort propju għax ma jaffordjawx jew mhumiex qegħdin f'pożizzjoni. Huma jimmaġinaw waħda tiġri ma' dak u mal-ieħor u tritta u sexual promiscuity qed ngħidu l-valuri konservattivi x'inhuma. X'bad tliet fili. One hija l-idea tal-dusija tal-ħajja. Li inti ta' speċa ġem il-reliġjon, pero jien naħseb li terġa raġuni oħra li tinforma l-reliġjon għalfej il-reliġjon klassifikat il-ħajja tal-bniedem ta' tar-rank ta' dusija spiex. U naħseb ġem il-fatt u again ħan interpella l-Sonja forsi tista' t-gwidana għawgħul li l-ikbar strateġija sopravivenza tal-bniedem kienet li speċa emanċipatna mis-savana u sirna l-iktar speċi dominanti kienet il-talent tagħna bħala speċi li norganizzaw ruħna li norganizzaw ruħna fi gruppi kbar. U ninteraġixxu b'mod elaborat mela fil-bidu bdejna nkunu 10 tirġiel niġru wara l-mammut u għax organizzajna ruħna sew bestja ta' jinna 20 tunnellata irnexxilna nerbuha. Mbagħad gradwajna għal jinnaf ninaqdu fi 3 miljun ruħ ikollna għandna l-Star Spangled Banner, bandiera Amerikana u b'konsegwenza issa sirna l-Amerika. U dak il-volum ta' nies u s-sofistikazzjoni li dawk il-volum ta' nies interaġixxu jiżgura id-dominanza tagħna fuq kollox mill-fauna, l-flora, t-topografija. Issa, il-fatt li dik hija l-aqwa arma tagħna dik tiddependi fuq il-prokreazzjoni. Allura naħseb hemm x'imkien fil-ġenetika tagħna li tħares lej il-ħajja bħala xi ħaġa qaddisa għax letteralment
hija tiżgura il-ġejjieni tagħna li let we are safe. Apparti li ovvjament hemm l-element li ieħor li Imma kieku di tkun universali, allura Malta biss. Le, naħseb li ir-reluttanza, naħseb li biżmien, naħseb ir-reluttanza dejjem kienet hemm, ġifieri ħadd ma toġbu li jiena ma nistax nimmaġna. Le, ma jekk aħna bbinawha mal-abort, speċi ta' dal-istint, eċċetra li qed tgħid inti u dal-mod. X'informa lill-Kattoliċi. Ġifieri it-twemmin Kattoliku lil ħajja qaddisa. It-twemmin Kattoliku lil ħajja tibda mill-konċepiment mhuwiex antik daqshekk laqqas, ġifieri mhux mill-bidu, ġifieri forma fi żmienijiet medjevali, ġifieri ma kienitx xudi tal-abort ġol kien ġifieri fi żmien Kristu sa jiena m'nix teologa eċetera. Imma kien hemm żmien fejn kien hemm diskussjonijiet fuq il-valur tal-ħajja qabel aw tal-fetu u kien fi żmien Middle Ages, ġifieri 15, 16 century. Jien m'iniex ngħid li ma niżviluppawx il-fakultà razzjonali li xi wħud minn jiżviluppaw il-fakultà razzjonali u dik il-knee-jerk reaction evoluzzjonarja speċjalment nittraxxenduha. Però naħseb li l-ideoloġija li tajt l-konservativi li isma' il-ħajja hija sagra, anka naħseb ġejja xi dewja evoluzzjonarja minn daw. Issa il-problema li din kienet vera żmien ilu li aħna għandna bżonn dal-volumi tan-nies. Illum il-ġurnata min jgħidlek men qegħdin 7 biljuni, qegħdin iżejjed u tipo possibly it's counterproductive li qed ikollna iktar babies. Ovvjament mhux. Infatti dak David Attenborough f'dak id-dokumentarju qal li l-unika mod kif nistgħu nreġġgħu lura il-fatt li l-species tagħna ħadd tispiċċa hija billi nedukaw speċjalment fuq in-nisa, tkellem fuq gender equality biex ma jkollni speċjalment f'pajjiż fejn għadhom ikollhom ħafna tfal, ma jkollniex daqshekk tfal biex naqsu għall-popolazzjoni għax m'għandniex riżorsi biżgħet jekk ħad tibqa' tiżdied. Ħanagħmel żewġ punti oħra fuq x'naħseb li huma il-punti ta' interess min-naħa ta' konservativi. Mbagħad nitkellmu naqra fuq il-ġustizzja soċjali u nitterminaw hemmhekk. Kif qed tħossok bħalissa? Mela, le, mbagħad hemm ukoll riċentament speċa kif qed ngħidlek bdejt infittex dawn l-affarijiet anke t-tifel ma nafx le ma tafx, importanti tant għamilna weekend nitkellmu dwarha li mar l-iskola u għamil survey. Fuq ta' Peppi qiegħda, smajtek tgħidha u skopra li ħafna tfal huma pro-choice. Il-maġġoranza, ġifieri, il-maġġoranza. Jiena din ismaħħa minn ġenituri oħrajn li għandhom it-tfal u speċjalment fis-sekondarja pereżempju li qed jitkellmu fuq l-abort u li ħafna minnhom huma favur l-għażla. Ġifieri jiena naħseb li fil-verità ħajkun hemm generational change. U anka tara anka mis-sondaġġi, ġifieri mis-sondaġġi dejjem dawk li huma iżgħar huma għandhom iktar ċans li jkunu favur. Ukoll. Issa li ġejt f'kuntatt ma' dal-istudju. Ma jena naħseb li hemm dil-biża wkoll li semmejt inti tal-konservativi li jekk ħajkonna l-abort mela qed nagħtu l-impressjoni li l-promiskwità hija idea tajba li anzi hija speċta il-modus operandi ta' din is-soċjetà u ħajżdied il-promiskwità u din xi ħaġa lil konservattivi ma toġobonx u r-reliġjużi speċa ilhom jafżawna fuq għadiet tipo għandek l-istorja ta' Sodom u Gomorra fil-Bibja li qed tgħidlek isma' soċjetà hemm sejsa fuq il-promiskwità fl-aħħar mill-aħħar ħadd isfronda. U bdejt nara xem fil-qafas ta' di. U skoprejt dan il-riċerkatur, antropologu u etnologu, ċertu J.D. Unwin. Kellek. U da J.D. Unwin għamel dir-riċerka fuq daw etnologu ta' kien Oxford u Cambridge it-nejn kien. U kiteb da ktib insomma jismu Sex and Culture, ktib
twil xi 700 paġna, rajt xi 3 sommari u żewġ rivisti insomma. U il-konklużjoni spiex ta' huma li fej is-soċjetà tkun iktar promiskwa u tefa ċertu KPIs, per eżempju, li il-monogamija ma tibqax assoluta, li is-sess qabel iż-żwieġ jiġi speċa kważi ċelebrat, speċa bħalma naraw fil-kultura tagħna, bażikament, il-kriminali, eċetera. Dawk il-kulturi, u dan għamel studju fuq medda ta' 5,000 sena u xi 86 jew il-fuq minn 80 soċjet kultura. Dawk il-kulturi fi żmien numru ta' ġenerazzjonijiet li nsejtem kien jiġu inert u eventwalment tikkonsmhom x'ismu oħra, kultura oħra li hija aktar stabbli, aktar konservattiva, eċetera, eċetera. Li tajli u forsi qed inkun qed nallaċċa wista mal-ħsieb tal-konservattivi. Li forsi l-konservattivi x'imkien fil-fwiet femuha dil-ħaġa u qed jippruvaw jafżawna isma' li soċjetajiet li jkunu iktar promiskwi huma fucking problema. U anzi hu jgħid ir-riċerka tgħid u mbagħad kien ikkorraboraw ċertu wieħed Murdoch però ma qablux fuq il-kawżalità u iktar U meta ma saret di? Ilu jew issa riċerka? Le, di riċerka. Klassiku. It's a classic, eżatt xi 34 u 36 xi ħaġa. U bat ukoll ikkonkluda wkoll mir-riċerka li the inverse is also opposite, iġifieri li s-soċjetajiet li għandhom monogamija huma l-iktar soċjetajiet li tawna ħwejjeġ artistiċi, ħwejjeġ ta' xjenza, whatever, jew politika, bla bla bla. U nallaċċa ma' dik fakit l-issa edinaw, l-idea ta' sublimazzjoni ta' Freud. Ma xintix familjari maħħa. Ma Freud iju, familjari. Il-sublimazzjoni, da għandu paper, insomma, għax Leonardo da Vinci kien apparentament, meta kien żgħir kien fucking hypersexual. Tafa l-istoria? Mela, Leonardo da Vinci dir li anka tipo il-baba siltates u hekk kien vera sessualment hyperactive. Għandu xi paper Freud, Ein Kinderhafen Leonardo da Vinci. Tipo the childhood of Leonardo da Vinci. U da apparentament skont Freud u ben għal-kas permezz tiegħu li meta kien żgħir kien promisku sa tali punt li kien jgħod jiġu għal-attuża. U mbagħad biż-żmien speċa beda jaqa' fin-normi soċjali u beda jippreġja ħwejjeġ iktar ta' użu milli babas il-qattuża, not that hard. U eventwalment insomma dik l-enerġija sesswali is-sublima fil-ħwejjeġ li nafu llum għamel Leonardo da Vinci. So, question is, in the long run, are the conservatives right? Mux għan rispondi dik il-mistoqsija. Wara dak l-elogġju kollu. Ġifiri. Mela, fuq il-ġustizja soċjali. Sebċi simad il-paper, Ein Kinderhafen xaħġa. Ġifiri da, basically, qed jgħid li jekk aħna, jekk in-nies ikunu medijin b'attivitajiet iktar fan, musse jizvugaw fl-arti u fil-kreativita x'għandhom xi jagħmlu. Iktar fan is-seks qed tgħid. Qed ngħidu fuq Freud. Freud. U perswas li qed nibbanalizzata ġifieri. Dan l-antropologu. Le ma liħor ma jagħmilx kawżalità, ġifieri liħor jagħmilha ċara, jgħid isma' li m'għandix mhux qed ngħid kawżalità. Jgħid ngħid li daw affarijiet jiġru in korrelazzjoni ma' xulxin. Issa jekk waħda tinformax l-oħra u l-oħra tinformax l-oħra. Ma iktar reċenti llum għandek per eżempju The End of History Thesis u ta' Fukuyama li jgħid il-liberalizmu rebaħ. Ġifieri ma Fukuyama wkoll issemħa. Fukuyama għal xi ħaġa li l-liberalizmu tal u l-kapitalizmu u l-liberalizmu rebaħ u issa il-ħajja ħad tiġi boring in a way għax issa l-history tagħna ħatibqa' sejra l-pajjiżi ħajġu iktar demokratizzati mhux li bil-kważi kwil-kon li issa the way on is the road to capitalism and democracy. Minnaw il-qoddim. Ġifiri l-pajjiżi kollet jimxu lej dik it-triq. But that doesn't mean he's not discounting pending implosion
U ġestat jgħid issa tlaqna ma nafx għalfu kujama insomma. Le, it's this end of history li jiġifieri mhux Bro, ma narax, li tista' tkabbbar li. l-liberalizmu rebaħ, basically. So, which argue, bro, intaf li għandi l-ADHD, jo. Mela, The End of History and the Last Man, dak u ktib, 1992, which argues that the worldwide spread of liberal democracies and free market capitalism of the West and its lifestyle may signal the end point of humanity's social-cultural evolution and become the final form The final phase. of human government. May. Imma sissa Sissa, għandu Ġifieri raġun. naqra forsi għandek naqra ribellioni mill-dawa u mill-Islamist. Minn daw, mill-Islamist li jridu traditional għaw xarija u naqra mill-far-right populism. Imma l-bqija. In a way, they corroborate each other. Xu għet jgħid? Lifestyle may signal the end of humanity's social-cultural evolution, which is progress, like it's going to stop. Exact. Which We're on Unwin a said, wheel now. Eżattu, Unwin jgħid li we become inert. Therefore, there's no movement forward. Nif u fċertu post, and then by his estimation, u from what he saw in history, dak il-punt ta' inerzja eventualment iwassal għal atrofi. Atrofi? Atrofi bil-Malti ma. Sajtna xismu. Naħseb bħala speċi sa' kem naslu hemm nilħu. Ma nkunu xawju. Ma nkunu xaw. Meta, nishtiq neħx ħafna. Jena neħx fuq pendulum fuq għadi, ġifiri kolli zmin nkun ottimista u nejtejja ħanaħdmu għas-sustainability għax issa nistaw nsalvaw. Unbat I oscillate on the other side nejt memx tama u. Għax jismu number 7 u għalek inti. Nistaqbat nipratika psikologija. Mela, ġustizja soċjali. Il-ġustizja soċjali. Le, jiena ħanerġa' lura għar-realtajiet ukoll għax issa morna daqsxejn fl-astrat u tkellimna fuq filosofiji, eċetera. U nixtieq inġib naqra suġġett lura tal-abort b'mod konkret. Tajb. Għall-esperjenzi. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar jiena għalfejn fejn qiegħda u din minn fejn bdejna, għalfejn jiena nemmen dak li nemmen, minħabba li nemmen li għaw ħafna nisa Malta li qed jesperjenzaw inġustizzja propju għaliex qed jiġu kriminalizzati, propju għaliex hawn din ix-xejm u din l-istigma fuqhom u fl-aħħar mill-aħħar din mhux qiegħda twaqqaf l-abort mill-li jisir. Ġifieri, l-outcomes kollha moħxija spiex. Li jekk iridu naħdmu, ġifieri jiena niltaqa' ma' ġifieri insa personhood, insa mhux ħaninsewhom, ġifieri huma argumenti importanti, imma the bottom line. X'inhija il-bottom line? Il-bottom line hija li fl-aħħar mill-aħħar għandek ħafna nies għaw Malta li minħabba is-sitwazzjoni kif inhi, u għawek niġu għall-argument ta' Marlin. Ma jfittxux lajnuna, per eżempju, ma jitkellmux fuq is-sitwazzjoni tagħhom, ma nafux x'inhu jiġri. Fl-iskejjel, mhux qed ikun hemm biżejjed diskussjoni u edukazzjoni, m'għandniex riċerka. U dawn huma l-affarijiet li ġifieri bħala argument iġeluni iktar importanti minn l-argumenti l-oħrajn, nemmen li għandu jkunaw l-għażla. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar jiena l-punt tiegħi għalfejn wasalt li nemmen fl-għażla u għadni sissa nemmen fl-għażla, dejjem kien dan il-punt li min għandu l-flus u min jista' jaċċessa l-affarijiet b'mod faċli u anka għax intellettualment u they live with it in a normal way, imma minnu l-iktar zvantagġat l-iktar li ħajbati. U dik hija il-kruċjalità. Il-parti emotiva, però jiena il-tqajt ma' nisa li jagħmlu abort and they couldn't
ġifieri u mhumiex mill-klassi soċjali tal-ħaddiem ma pjuttost li jagħmlu l-abort u ma rrealizzawx Kif ħadd impattom. Kif ħadd impattom. U li hija realtà. Inti għandek il-maġġoranza tal-istudji li jgħidulek li ma jkunx hemm effetti psikoloġiċi negattivi fil-maġġoranza tal-każi. Imma ukoll jiena ma ninnegajiex di realtà, speċjalment meta tqis il-kuntest. Għax inti altru trabbejt il-Finlandja jew Netherlands fejn minn mindu kont żgħira trabbejt temmen li dak huwa dritt tiegħek, li inti jekk tkun tqila tista' tmur u dak huwa servizz tas-saħħa li huwa provdut, u altru dejjem hemmint li dak huwa qtil, u altru li taf li inti kriminali, għax inti kriminali fl-aħħar mill-aħħar, jekk għamiltu għaw Malta, jekk għamiltu barra le, jekk għamiltu Malta inti kriminali. Allura dik ovvja li ħadd impatt iktar, u altru li inti ma tistax titkellem fuqha ma' ħbib tiegħek. Memx dak l-emotional closure. Ġifiri nifhem li naħseb jiena, memx riċerka fuqha, ovvjament, laqqas hawn Malta, li jista' jkun li minħabba l-kuntest soċjali, għax hemm riċerka simili l-Irlanda, jaffettwa dan il-guilt jew dan l-impatt, però tqala minnan fija. Ġifiri aħna ma nwaqfux in-nies milli jkollhom itrabi u servizzi ta' tqala għax hawn numru ta' nisa li jkollhom perinatal depression u hawn ħafna nisa li jbatu minn depressjoni, ġifieri meta jkunu tqal. Imma ma ngħidux mela ħi m'għandux ikun hawn tqala jew ma jgħandux nefru servizzi. Ġifieri taf kif ġifieri hemm mod u mod. Tixtieq iżid xi ħaġa fuq il-biċċa tal-ġustizja soċjali. Jiena ġast mill-jiena nixtieq, ġifieri ġast appelli, sa naf li dan mhux tip ta' programm li tagħmel l-appelli. Il-pjano u Waze Facebook. Imma jiena l-istejjer tan-nies, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar naħseb li l-mod kif nistgħu nimxu il-qudiem fuq dal-argument u għalfejn naħseb li Marlene pereżempju bidlet il-ħsieb tagħha. U dan kien propju minn l-esperjenza tan-nies. Ġifieri l-istejjer li nirċievu u aħna nippubblikaw hemm website Break the Taboo, infatti jisimha, u anka jiena bħala persuna fuq il-helpline, it-telefonati li nirċievu ta' nies li qed jesperjenzaw għadi dejjin dejjaw, taħna nikkalkulaw li kuljum. One a day. Bejju ġili kolna, per esempio, l-ġimgħa l-oħra kienet naqra rekord, kellna 9. Ġifieri jkun hemm. U dawn kunu 9 tifittxu biex jagħmlu l-abort mod sigur. U li nixtieq ngħid oħra fuq di tas-servizzi tax-saħħa, aħna FPAS li huwa Family Planning Advisory Service li huwa kollaborazzjoni ta' 3 NGOs huwa l-unika servizz f'Malta li qegħdin noffru advisory fuq kontraċettivi, għax fuq kollox iċemplu, fuq kontraċettivi, fuq abort, fuq anka ġili minn fejn jaċċessaw il-morning after pill, per eżempju. U l-informazzjoni li qed niġbru bħalissa naħseb għandna iktar informazzjoni li stat ma jafx x'inhu jiġri fil-pajjiż għax m'hawnx servizzi ta' saħħa fuq family planning, etc. Ġifieri il-family planning u l-aċċess għal kontraċettivi u l-edukazzjoni sesswali ma neqafx nisħaq fuqhom. Dawk huma l-unika. Kważi l-abort isek kif qed tajt, isek l-abort taraħ isu it-tielet stadju. Biex għal-ewwel. Eżatt. Bħal m'għandek primary prevention, secondary prevention, taf kif meta nitkellmu fl-aħħar mill-aħħar. U tibda mill-edukazzjoni. Tibda mill-edukazzjoni. Kontraċettivi. U min-naħa l-oħra, ma ninsewx in-naħa l-oħra, għaliex x'inhi l-iktar raġuni għalfej in-nies ikoll jagħmlu l-abort, raġunijiet ekonomiċi u soċjali. Mela min-naħa l-oħra trid toffri support għax hawn Malta damned if you do, damned if you don't. Ma jfissirx li kif ikollok tarbija jekk tkun f'ċirkastanza diffiċli kulħadd ħajjiġi u jgħinek anzi jekk tkun pereżempju xi single parent u tkun fuq benefiċċji soċjali, jgħidulek hekk sewwa fuq benefiċċji soċjali, misek ma ġibx it-tfal fid-dinja. So minnaħa ma rridux l-abort, ma minnaħa ma rridux irridu lil minu vulnerabbli. George Carlin kellu biċċa fuq di. Il-website kienet breakthetabu.mt. Naħseb. Mbagħad għajdilna. Mela,
naħseb dak kollox. Inti issa qed tibnija fuq is-sofferenza ta' dawn nies li għalija sofferenza speċa hija urġenti, però ma naħsibx li naħseb li hemm xi affarijiet li ma urġenti. Jiena ma nikkonkludi. Okay, sorry. Tiġġelni nisti. Taf kemm ħadd raġun lil nies li jgħidu li inti tgħid ħafna u jien ngħidilhom le jiena nisma' ħafna. U fl-istess ħin il-mara tiegħi jaf tajlistra l-Andrea tajta ċans titkellem, ma nafx kif taħdem di. Kontrija, whatever di. Inti speċa qed tallaċċa l-idea ta' sofferenza u li s-sofferenza fi stat li huwa soċjalment ġust għandha tiġi mnaqsa kemm jista' jkun. Hemm żewġ affarijiet żgħar speċa li xtaqt inżewweġ ma' di, speċa jiena minn hemmhekk ukoll kont laqt. Li speċa anka l-fatt li mela jiena nħoss li l-rwol ta' ġenitur fis-soċjetà huwa wieħed importanti immens u diffiċli immens u għandi referenza straordinarja għalih. Li huwa importanti għal bqija tas-soċjetà, jiena wieħed minn dawk li jaħseb li l-irbit tal-familja huwa fost l-iktar irbit stinat u għal daqstant l-iktar irbit li jżomm is-soċjetà flimkien. U allura huwa importanti għas-soċjetà. Jekk dak l-irwol ta' ġenitur li huwa tant kruċjali ħanti il xi ħadd li għandu reluttanza biex jagħmlu dak ir-rwol, is-soċjetà qiegħda tinqeda ma naħsibx. Però fl-istess ħin u għalhekk għal dal konflitt interroli. Fl-istess ħin jiena konna biex ta' is-sofferenza titnaqqas anke daw it-tfal jispiċċaw ibatu, eċetera, eċetera. Però tkellimt ma' tfal li kienu l-istitut. Li l-ġenituri bil-kemm jafuhom u meta spiex ta' I very carefully broach the subject, zob, spiex ta' tipo jiena batejt, jiena ġarrabt, jiena għamilt ħajja ta' istitut, naqla ġofija, imma dak id-dritt li naqla ġofija jiena rridu. Allura mbagħad. Imma inti diffiċli tħares lejha mbagħad mill-lenti ta' persuna li jeżista u għandu l-ħajja u għandu dal-irbit soċjali, eċetera. Fl-aħħar mill-aħħar għalkemm għandek id-batija persuna li jeżisti jekk issaqsih għalkemm kien hemm xi wieħed tal-allom u l-misru l-qorti fl-Indja tal-li ġebuh fid-dinja apparentament. Iva. Kien hemm xi ħadd li jagħmel hekk, jiġifieri like he never asked to be born qal. Speċi ta' tista' toħodha nobody asks to be born, jiġifieri laqqas, jiġifieri aħna qegħdinaw għax qegħdinaw. Imma once li qegħdinaw u esperjenzajniha naħseb diffiċli ssib il xi ħadd li jgħidlek nippreferi kieku ma kontx neżisti, sakemm ma jkunx xi ħadd. Qatt ma dietlek minn moħħok? Le, jiena nixtieq li kont neżisti, ma kieku ma kontx neżisti ġi waħda mill-għejdulna x'kieku ommok għamlet labart ma kontx inkun naf. Eżatt. Ġifieri jiena nuża di, ommi jiena neżisti għax ommi kellha korriment qabel u kieku probabbli ma kienx hemm dak il-korriment jien ma neżistix. Għax kieku kompli dik itqala ma kienx terġa' toħroġ tqila, pereżempju. So the way that we're here jista' jkun li iva jista' jkun li leta għax ma nafx iż-żmien eżatt kif kien. Mela, ħanaslu għall-aħħar parti tal-episodju li aħna nsejħulu fil-qosor round li għalik ħajkun komplikazzjoni straordinarja. Mela, Tiddefinixxi bħala qosor, inqas minn 30 seconds? Eżatt, ċaħat għandu stopwatch. Mela, il-parti fil-qosor ġem ġubalkom minn Free Hour li dal-ħar bdew proġett ġdid jismu Free Hour Spotlight fej żgħażagħ u studenti jistgħu jaqsmu l-istejjer tagħhom, forsi iżidu l-arfin fuq xi kwistjoni jew xi ħaġa li tikkonċernhom, eċetera, eċetera. Għal daqstant jekk intu jew ħbiebkom għandkom xi storja interessanti tistgħu tkellmuhom fuq Instagram _Free Hour. Qed ngħidha Il-Malta. Mela, tmur fuq qed vera nidher kemm jien boomer sewwa. Tmur fuq l-Instagram sewwa u mbagħad fl-Instagram titxu Free Hour _Malta. Mela, tlaqna l-parti għandek Instagram jew? Għandi account imma rari nużah. Jena qed nipprova jiena. Mela, il-kunjom dibin minn fejn ġej? Mill-Ingilterra propja, mill-Bużnannu. U l-Bużnannu x'kien jagħmel?
Naħseb xi army soldier tal-Ingliżi u. U ġi Malta. Komplikata l-istorja. Ma nistax ngħidilek f'inqas minn 30 seconds. Sommarju. Ovvjament, ġi Malta u l-taqa mal-Bużnanna. Li kienet Maltija. Li kienet Maltija mill-Ħamrun. U ovvjament twildu n-nannu tiegħi u xi oħtu ukoll. Ikla mar-raġel jew xarba mal-ħbieb jew it-tnejn li huma difila. It-tnejn li huma difila. X'għadek tittamel fajtek? Il-laħwa, indur id-dinja, l-iktar, nikteb ktib, ek, waħdi, solo authorship. Fuq xi ikun kieku. Asnaf, ta' fuq motherhood naħseb, fuq sejjer ta' motherhood differenti. U jkun akademiku, tipa. Naħseb iktar akademiku. Pero akademiku ma skont kif tiddefinixxi akademiku, ġifieri mhux akademiku bi stil, jista' jkun xorta stil ta' novella pereżempju, jew stil iktar artistiku. Ġifieri mhux bil-fors bil-teoriji u hekk statiku hekk. Iżewweġ it-tnejn. Tajjeb, naħseb li hija laqwa triq. Għal xi xtejx. Għal-familja, għal-relazzjonijiet tiegħi, għall-ideali tiegħi, u biex nesplora u jkolli l-avventuri. Tajjeb, ħafna. Andrea Dibin, nagħtiegħi sodisfattajtna ħafna x'nixtar. Tixtieq iżid xi ħaġa? Grazzi ħafna, ħadd gost. Oġbitek l-affari? Iva, naħseb ħanibda podcast. Waħda għal-futur xi darba. Tajjeb, għanna l-kompetizjoni. Mela, grazzi tal-li segwejtuna saw, fittu xot, grazzi tal-li segwejtuna saw, narakum id-dieta.